Lejla tajba f'isem id-Dipartiment tal-Malti nilqakom għal din l-attività li għamilna l-lejla li fiha se niddiskutu l-lingwaġġ tan-nassaba. Naturalment, l-lingwaġġ tal-nassaba tlabna lin-nassaba biex jitkellmu fuqu u bi pjaċir kbir illum għandna magħna lis-Sur Ray Cordina u lis-Sur Michael Grima u li se jitkellmu dwar dan il-lingwaġġ illi jużaw, ħanaraw anki differenzi, l-varjetajiet illi jeżistu fih dan din id-dinja komplessa tal-insib. U s-sessjoni se jmexxiha l-Professur Mark Anthony Falzon illi minn barra li huwa l-kap tad-Dipartiment tas-Soċjoloġija huwa wkoll bniedem li huwa mitħla ħafna u lilu ħafna snin mitħla tal-qasam tal-asafar f'Malta, mhux nassab, mhux kaċċatur, imma dawn l-oqsma jafhom sew aktar ornitologu milli nassab jew kaċċatur. Imma għamel ħafna xogħol anki antropoloġiku fuq dan il-qasam. U nirringrazzjah talli aċċetta li imexxi din is-sessjoni. Nixtieq nirringrazzja lill-membri kollha tat-tim tat-tradizzjoni orali li uħud minnhom sfortunatament illum għal raġunijiet differenti ma setgħux ikunu magħna, Professur Mifsud li huwa imsiefer, Dr. Spanjol li ma setax ikun magħna, Janika li ma setax tkun magħna. Grazzi lit-tim kollu. It-taħdidiet li jmiss huma fil-fatt 3 taħdidiet li nista' nsemmi jista' jkollu jkun hemm oħra, ma fid-9 ta' April għandna lil ħabib tagħna mix-Xara l-Ħamra il-Basli ġew Xiberras illi se jiġi jirrakkonta. Xtaqna li jkun bħalma kellna sessjoni dwar iċ-ċajt li fiha numru ta' nies qalu iċ-ċajt, irrakkuntaw iċ-ċajt. Xtaqna wkoll li jkun għalih xi ħadd li jirrakkonta. U l-Basli ġej jirrakkonta fid-9 ta' April. Dorothy Bezzina se titkellem dwar il-kantawtur Gaetano Buttigieg, Gaetu kanta kienu jgħidulu fis-7 ta' Mejju u fl-14 ta' Mejju Janika Xkembri Fava se titkellem dwar fejn wasanna f'din ir-riċerka x'kien qalt li ta' 50 sen ilu Giuseppe Cassar Pulicino u x'inhuma l-oqsma illi aħna lkoll anki intkom li qegħdin hawnhekk qed naħdmu fihom u x'inhuma l-oqsma nistgħu naħdmu fihom il-quddiem. Nixtieq nirringrazzja wkoll tal-aħħar il-klabb Kodba Maltin u l-Rita Saliba li se taqra silta sabiħa ħafna minn novella, minn rakkont, nistgħu ngħidu rakkont fil-fatt ta' Temmi Żammit tal-1931 dwar in-nassaba. Fidejn Mark Anthony Falzon. Jiena fil-fatt m'iniex ornitologu, jiena antropologu, ma l-interess tiegħi l-iktar li ġej għax meta kont iżgħar kont membru tal-BirdLife u għadni fil-fatt noħroġ spiss bird watching nara l-asafar u għandi ċerta bħal m'għandhom in-nassaba ċerta namra għall-asafar. Mbagħad għamilt ukoll riċerka għadni fil-fatt kemm spiċċajt nikteb ktieb fuq il-kaċċa u l-insib f'Malta, dak huwa l-interess tiegħi propja, m'iniex ornitologu. Issa jiena ħsibna insomma li nqasmuha b'ċerta mod. Ħanibdew b'Anja. Anja li sibna recording tagħha u dina jkanta milli jidher il-bamboċċju. Almenu hekk kienet kwotata. Ara kif tispara bamboċ, mela qatlek tat-taħrik renar tiegħu. Ascoltarta en hok markarna Khamis tejre maqtil biex Jistaj kummana Ascoltarta Jak jinħafif nes Para l-fnek
xtila taqleb il-ġbiek. Edmen għalik sparajt fuq fenek u għax rajtu għed id-dormijak x'immort iġbru kem dejt il-rabjak il-għalix kontent il-kelbijak. Nkun għedħarrejt għalla safar Labtali jobbatom kem ġrejt Għax min għalik lej kienu briden Imbazzibtom kolla tal-bejt Jek ma toqtolx twaħħal fil-miraf Fl-iskrataċ jew fil-metgazzi Daqqa fil-ġob oħra fil-porbli Aħjar tajtajnejt mux tajbi Ent meta fatta faċ la safar Skuża diffinta fil-moment Taqqadajt iġbiek is-sallamlet Taqqadqatan il-kalament L-aħħar l-insabbat ħames ekri U 27 affarel Bil-ġojjien il-kabjon imlejtu Da' sembuċ wanke gardel U jerra nartel t-li-t-tirsiset O gallina u zewċ li gretti U bluviram u tal-rita O anki xerba spanjoletti Bamboċħat mu et jemminna O nħamqu għal xej edi Xinna saban u l-kacċaturi Għandhom fama ta' giddibin Sadi ma nafx meta kanta eżatijena, amma zgur ma s-sax kanta l-lum dik. Biex kif jolla għalli Għamilt nara konti jittara xi miljon lira il-multa. Għax hemm erba' Spanjoletti u għaxar li Ġifieri daw kienu probabbli kienu diġà protetti meta kanta ma kien mallum daw insomma. Però interessanti wkoll għax naturalment flana Malti kemm il-darba jien kull xulxin l-għannejja u jaqbdu naqra ma xulxin, jiġbdu naqra saqaj xulxin. Iġvendek dak il-level, pero mbagħad ukoll innassabu l-kaċċaturi bejniethom għalkemm għandhom isu l-istess namra la safar, però mhux l-istess prattika, mhux l-istess delizzju. U ġiri jkun hemm naqra animosità bejniethom ukoll. Ġiri speċjalment meta jkunu fl-istess parti. Eżatt. Ġiri hemm dik il-mbagħad anke nassaba bejniethom u l-kaċċaturi bejniethom biex jiċċajtaw, ġili jinkul xulxin ukoll. Ġifieri l-għana hija naħseb apt ħafna. Le, tiffitjetaj. Apparti minn hekk ovvjament di għażinnija għax
F'Dilana hemm ħafna kliem speċifiku li jużaw in-nassab. Ma naħsibx tista' tgħidlu tekniku, għax mhuwiex kliem li huwa parti minn teknoloġija formalizzata. Naħseb iktar reġistru lingwistikament tiġidina. Huwa kliem li nassaba ovvjament għalihom huwa ħajja ta' kuljum, pereżempju taqleb, kalament, kien hemm oħrajn. Razzi ma sabbiex. Eżatt. Jissallab. Eżatt. Imma għal ħafna minna daw ma jagħmlux sens daw il-kliem. Ġifieri, ovvjament huma marbutin ma' allura ħsibna li dil-għanja tkun introduzzjoni tajba għal-sessjoni. Ħaġa li fl-opinjoni tiegħi għalmenu xtaqt li nenfasizza wkoll illi ma naħsibx illi jaqbel illi naraw l-insib bħala xi folklor ta' xi tradizzjoni li għaddiet. Għax meta hemm naqra tendenza li meta torbota malana, speċi tara bħala folklor xi ħaġa li għaddiet u xi ħaġa tal-passat u hekk. Mhux għallan għadha teżisti, ma għadu jeżisti ma. Imma fil-fatt l-insib huwa prattika ħajja. Ġifieri l-insib ħajja u kemm it-teknika tinbidel tal-insib. Għalkemm hemm ċerti aspetti li huma fil-fatt kostanti ħafna. Imma ħafna aspetti tat-teknika li tinbidel għax in-nassaba jitalmu, sintendi għandek teknoloġija ġdida bħal mill-internet li għandek lajjat pereżempju li sar iktar. Insomma għandek ħafna ġifieri ħajja f'da sens li għadha qed tinbidel. U ħajja wkoll fis-sens li l-insib għadu jeżisti, ġifieri mhix xi ħaġa u m'hemmx ssib li ħajjispiċċa bħala tipi u tipi ta' nsib imma. Eżatt. Però di xtaqt nenfasizzaġi, mhux qed nitkellmu fuq xi ħaġa hawnhekk tal-passat, imma qed nitkellmu fuq tradizzjoni ħajja fil-verità. Tradizzjoni li għal ħafna nies għadha naħseb nista' ngħid parti kbira minn ħajjithom. Jiena naf nies illi jekk neħilhom l-insib kważi mhux ma jibqalhom xejn, imma tajtolhom ħajjithom. Ejja. Speċjalment ikun anzjani, m'għandux xogħol, m'għandux jagħmel, u filgħodu jgħallef la safar kuljum. U ġieli taħdem bil-maqlub. Għax mhux l-insib biss, għandna tinsemmu l-mansab. Fl-insib hemm jinvolvi s-sena kollha u l-ġiranet kollha. Tittalef kuljum, tnaddaf kuljum, mediċina, hemm ħafna affarijiet għallu bniedem iżomm moħħu hemm. U mbagħad jekk jidħol l-insib għandek aktar xogħol. Bħal tirranġa gabbjetti, tirranġa xbigien, issewwi ta' fis-sajf, meta tonsob. Morderi għaddej il-ħin kollu. Bniedem twafqu minn dal-affarijiet, ngħidlek jisu kellu karozza u ħaddieħlu. Ġieli taħdem bil-maqlub ukoll, ġieli għax ma kif attenti jkunu irtirati jew hekk. Imma ġieli għax ikollhom ħafna x'jagħmlu. Pereżempju jkollhom sena li tinvolvilhom ħafna xogħol. U l-insib ikun isu l-uniku ftit li jistrieħu minn dak ix-xogħol. Eżatt. Naf ħafna nies hekk. Il-vojt li jkollu jimleħ l-insib. Jgħidlek jieħu ġimgħa jew tlieta ma jaħdimx fis-sena. Ħajti kollha jkun ta' pizzar. Ta' pizzar, ekku. Kont nibda naħdem kemm jista' jkun tard, nibqa' sal-10 ta' bil-lejl biex filgħodu mmur nonsob l-4 ta' filgħodu. Nagħmel sa 11, hekk ma jiġi xejn naħrab niġri, hekk tara safar toqgħod naqra oħra. Taħrab tiġri tisraq il-ħin biex tonsob. Nista' ngħid li inti kont fl-inġinierija tal-ajruplani, Jien kont inħalli li f'kollu, kważi kollu, għax kont inħossni li kun egoizmu kbir jekk ma ħallix ħaġa l-familja. Imma kont nipprova nħalli porzjon tal-lif għal Ottubru, Novembru, ma dak iż-żmien kien Marzu wkoll. Imma Marzu kont ikun fortran x'kienet tkun sena oħra tal-lif biex ikun nista' nonsob u jiena aħna kena job stressful esaġerat u sħabi kienu jgħidu li meta niġi lura kompletament differenti. Jiġifieri kien iservini ħafna. Eżatt. U koll biex ngħid kemm kien importanti għalija u għal ħafna nassaba. Ma biex nagħti eżempju, jien kelli kważi unlimited free flights. Bler Malta anki Airlines oħrajn. U ovvjament il-mara kienet kien ħafna għax jien kont ngħidilha ma rridx insifer jew għax tal-ifla safar, jew għax għandi xi erba' qegħdin jibridjaw. U kont nevita, ġifieri kont nistakrifika is-safar sempliċement biex ma nittraskurax la safar.
Komu daw l-istejjer tismoħħom il-kollu meta taħdem ma' nassaba, u mux ma' ħafna li għandhom diversi delizzi u passjonijiet, imma nassaba u koll, insomma. Issa, jien naħseb li forsi nqasmuha biex nagħtu naqra sinsla, insomma, nqasmuha f'erba' partijiet. Sa naturalment nistgħu nvarja, ma forsi nibdew bil-mansab. Għax waħda mid-differenzi, pereżempju, bejn il-nassaba u l-kaċċaturi, hija li n-nassab huwa intrinsikament ħafna iktar marbut mal-post. Ma jfissirx li l-kaċċaturi ma jkollhomx post. Imma n-nassab hija hemmhekk, ma jistax jiċċaqlaq, hija fil-mansab. Interessanti wkoll illi fil-każ tal-insib hemm kelma għal post fejn jiġi prattikat l-insib, il-mansab. Naħseb jiġi l-partiċipju passat, naħseb u tal-verb nasab. Ġifieri hemm kelma għal post, il-post huwa assolutament kruċjali. Ġifieri nassab, kull nassab jinvesti ħafna fil-post, u skont il-post jonsob għal ċerti għasafar. U mhux għall-oħrajn, jista' jkun mhux għall-oħrajn. Forsi nistgħu nibdew nitkellmu naqra fuq il-mansab, issa jiena sibt, intom għax jiena m'iniex nassab, sibt dina l-istampa. Di interessanti, di mill-1678. Ktieb Francis Willoughby kien ornitologu magħruf ħafna fil-verità, wieħed mit-tajbin net. U kiteb dan il-ktieb u fih ta' stampa ta' mansab kif kien jintuża, ġifieri ngħidu fuq minn 300 sena ilu. U fl-Ingilterra terġa' dana mhux Malta. Però meta tara dina l-istampa hija eżatt mansab ta' Malta tal-lum. Xtaqt tkun forsi għalina li maħniex nassaba. U l-mansab tal-lum għandu xi ħaġa li aħna ma nagħmluhiex, ma nistax inkun ċert minnha. Li il-kalamenti, nispjegalek. Spjegalna, Michael. Il-kalamenti, dal-kalamenti, aħna irdaw ikunu infellati mar-razzi. Il-kalamenti irid jispiċċaw. Jista' jkun li dak il-lakstu ma kienx. Le ma kellhomx lakstu ta'. Għalhekk qed ngħid li ma naħsibx li kien jeżisti l-lakstu, ma dak kien forsi. kalamenti. Kalamenti huwa dal-ħabel li ma ras il-lasta Sal-marba. tal-musmar. Sal-marba. Għax ikkala ġbik, jankraħ, mhux hekk? Da kif qiegħed x'inħateqla fix-xibka, il-xibka ħaterri, ħadd nitalla għax int għandek minn hawnhekk sa hawnhekk, għandek daw il-pied, ix-xibka ħadd jiġi lus. Spjegawlhom naqra kif jaħdem għax tinsix hawn nies ma jemdomx idea hawnhekk kif x'qed jiġri hawn. Iġbijak, dan għandek ġbid ħaniftehmu, dan dal-ħabel li qed taraw jgħidu li Il-nassab mistoħbi hawn taħt. il-nassab hija ġoddura Fid-dura. fid-dura u ġew. Inti ħadd tixbed ħabel wieħed u jinqelbu żewġ bigiet. Ix-xibkiet jew għażel, min jgħidu għażel, min jgħidu xibka, din hija l-għażel. X'inti tixbed dal-ħabel, inti ħadd tixbed daw iż-żewġ xibkiet u jaqgħu fuq xulxin biex tagħti l-asfur taħt ix-xibka. Kif inhi qiegħda dis-sistema ma nafx dak iż-żmien ilu, issa jew żball tekniku jew ma nafx. Imma hawnhekk ir-razza dal-kalament, dal-musmar, da jrid jiġi bid-dritt dawn. Biex jiġi pal da żmien. Le jinqaleb dak. Dak bis-sistema tal-Ispanjoli ta' naħseb. Da jiġi merħi. Ija, tal-Ispanjoli merħi jiġi. Ma bil-lasti? Kif? Bil-lasti u bla-lasti? Bil-lasti wkoll jiġi merħi. Il-lasti huma għajdu ftit għax. Il-lasti huma dawn. Għandek 4 lasti. Li hemm nażel magħhom. Dal-għażel għandek il-ħarxa għaddejja, għandek għaddejja l-anza tibqa' għaddejja dawn. Il-ħarxa tajdula. Biraġmula ħarxa. U din ħarxa. Xtejdila? Ħarxa. Ħarxa? Ħarxa. Jinħaxja. Ħarxa, u jimma d-diskors ma nistax inkun tekniku Le, le, ma fil-kirabel. tistax. Kif tal-lem dajjena. Hawnhekk dan u jgħidu kalament, din hawnhekk hija razza. Fej l-lasta għandha ċappetta biex taħdem il-fuq l-isfer. Bil-Malti ngħidula razza. Din ngħidula ħarxa wkoll, forsi għandha xi semmi. Dawn maħbula, ġiex tebbula biex iżomm ix-xibka s-sikkar. Lasti jerba għandek inti. Kull ma ħadix bet inti tnej minnhom. Tnej minnhom. Imma peress li xbik ikun is-sikkat. L-oħrajn jirqabu magħhom. Ħajt la kollox flimkien, qed tifhem?
Din qed nara falsa, ma nafx ir-raġuni dal-kalament, imma forsi kienet xi sistema. Six 300 sanilu għad Eżatt. Michael. Fil-fatt aħna nużawha dal-kalament ta' wara dejjem dritt. Dan niffalzjaw, xejn niffalzjaw. Però nużaw molla jew lakstu biex dak niffalzjaw. Iddaħlu ġewwa, ġifieri ma jkunx il-lajn mar-ras jew mar-batta wara. Inti għandek daw iż-żewġ razzi, tarom dir-razza u dir-razza. U l-barbatta wara. Il-kalament irid ikun bid-dritt ir-razza. U nvellu koll. La-oli u għazbax. Jien qed nara li dan għandu ħafna fajts minn għawala. Għal xi ħadd jaqleb di xibka, il-ħabel ħajntraħ. Xorta jinqaleb dak ta'? Ma Xorta jinqaleb? imma baċċi. Rajt tal-Ispanjoli jinqaleb Imma xorta. baċċi ġri. Jitlaq suqswarta piktar, jitlaq. Ma nafx, mhix tattiku sa' U mhux se jkun xi masa ta' xi ġar tiqjib ta'. Malti. Jien qed nitkellem fuq Per eżempju, il-mansab l-astiku ma kellhomx hemmhekk, u intom tużaw l-astiku. Lakstu l-lum nużaw lakstu, jużaw U mola. xbik u jużaw tarjola u kol. Aħna kien jużaw inti tista titkellem fuq għammek id-dar kollha bit-tarjola għadda minn kienu. Ma niftakarx eżatt, battaljon naf kif taħdem. Tarjola flok lakstu. Tarjola qiegħda. Puli jiġifieri. Puli, Tarjola kollok lakstu, tarjola unek. Għattifem għaddej ħabel mimma di xibka ma ġot tarjola għannaħa l-oħra. Inti meta taqleb ir-rieħ xibka minnhom ħajbutta u xibka minnhom ħajżomm. Tuża. Issa, it-tarjola taħdem, ir-rieħ ħajbutta x-xibka u din l-istess xibka bis-saħħa li qed jagħmel ir-rieħ tixbed ix-xibka. Titrasmetti għall-oħra. Dik U li tawara taħdem l-oħra. Flok lakstu jew flok molla. Tarjola. U l-astiku tużaw ħafna? Għalek xbik Skont ta' 6 ijiem, kważi nista' ma tużax lastu. Kemm ikun kbir mansab normali? Memx jistamlu kemm trid. Ma normali. Skont il-post li għandek. Tradizzjonalment 6 ijiem kien ta' Kif? Tradizzjonalment fl-antik 6 ijiem. Sitt ijiem u l-lasti kienu jkunu 6 u 8 jekk mister U żball. dan affajt tixtruhom jew tagħmluhom intom? Nagħmlu ħafna xbik, tista' tixtri. X'tixtri inti biex tmur biex issir nassab? Yes. Apparti Mela, l-assaf. jekk trid tixxi balla xibka, ngħidula balla għażel, Dik tixtrija naturalment. tixxi balla xibka minn dil-balla ma nafx kemm ikun fija qiem. Dan hija xi 100 metru fiha. Milli ma nafx balla ma Taqta, nafx. naturalment. Taqta kemm għandek bżonn, ikun hemm il-ħoġor ngħidulu aħna biex nispjega forsi ma jifmunix. Jekk ixbiek fih minn hawnhekk sa hawnhekk għenidu fih disa tiqiem. Għama, tiftaħ idejk hekk. Għama, normali ħamis piedi, tija jizar. Ma normali ħamis piedi. Jekk fih disa tiqiem, għanna najdu l-natu il-ħoġor. Jew sorra, u minn sorra. Sorra ħoġor, tajjeb, proset. Minn disa tiqiem taġġa d-daħħal 3 tiqiem oħra, jew ġiex tiqiem oħra skont kemm trid sorra jew ħoġor fix-xibka. Bl-Inglis slacku. Eżatt, biex meta teqleb inti x-xibka ma tkunx jisapportira Ġiradba. u taqbad l-asfur u s-sabtu mal-art. Għallu jiġi suġġu borza u jinżel Għax tinsiex dan qed nonżbu biex l-asfur jibqa' ħaj. Oskur, Importanti di. Għax f'ċerti pajjiżi oħrajn jista' jkun qed jonżbu. F'dan il-każ pereżempju da biex jikluhom kienu. Ġekk imut jew jibqa' ħaj ma Mhix jimportax. problema. Imma fil-każ tan-nassab Malti l-iktar ħaġa kellha tista' tiġilu li Toqtol l-asfur. joqtuh b'xi wajer. Toqtol anke ma xibka, l-xibka ġeli l-asfur daħħar rasu ġo xibka, għek ma jkollokx ħożor bizzejt, s-sabtu għal dar. Għax dik ikollok il-ħoġor l-asfur idu. Ġo xibka. Ġida, bejt ħaj. Jaqa normali. Illum ma ċawna s-saba li għabdu biex jiklu. Dan safar tal-għana erezija li tgħid tikolhom. Sija. Sakrileġġ, L-insib tal-gamim spiċċa ġibiri. Sija. Pero anka l-gamim ħaj kienu jgħabdu. Però l-gamem kien il-gamem jien niftakar fit-tfuliti. Il-gamem kien jinqabad u kien jinbih għall-ikel. Esgur. Jinbih ħaj. Jinbih ħaj. Għax ma kellhomx ħafna U friġġi. eżatt, kienet wej li żomm il-laħam inti f'dejjem frisk għax ħaj Eżatt. barra mill-istaġun. Esgur. Pal-mem mit-tadamim għaddet u fajt oħrajn. Kollok barra mill-istaġun Fajt kollok. kienu staġjonali, allura kif beda l-bżarru fil-fatt. Bżar beda. Mux għattoma. Biex preserva l-affarijiet. Iġiviri mela, le, mħafna zjed. Nibidel ukoll. Il-ħoġor kien ikun xi biċċa drab miżjum. Le. Parti bix-xibka. Parti bix-xibka. Flok, qed ngħidlek. Għan iprofa fehmhom jien. Inti għandek
il-xibka propja imlibsa fuq il-kalament, fuq il-lenza, fuq il-lenza. Sewa, dak iż-żmien lenza, u dak iż-żmien il-materjal kien kollu qanneb. Il-ħbula kienu qanneb. U anki x-xibka kienet qanneb, issa ta' żmien terelin. Sewa? Terelin, hija. Issa inti il-xibka imlibsa fuq il-ħabel. Sewa? U bħal portiera, it-tinjiet biex ngħidu hekk, ġifieri ma tkunx streċjata, tkun it-tjar, eżatt. U dak huwa l-ħoġor, jew sorra. Bil-Malti nużaw il-kelma ġmieħ fil-portiera. Issa, meta Bik ngħidu l ħoġor aħna. meta xbik isir professionally, Qassam il-ħoġor. tqassam il-ħoġor bil-tużalenza rqiqa u konna tukas ċertu distanza tagħti ċertu ammont ta' malji. Malji huma l-individual holes tan-net, ġifieri kull it-toqba. Ġifieri jekk f'daqshekk streċjati eżempju tidħol 20 malja waħda fejn l-oħra, inti iddaħħal eżempju 30 biex allura mislek. Kull 30 malja tagħmel lenza ta' pied. Allura għandek il-toqob żejda ġew pied. 30 malja kun daqshekk kobor. Għadek il-ħoġor li semmejna 9 tiqjiem nagħtu 3 tiqjiem ħoġor, ħanqasmuhom kull pied jaflu 5 malji żejda. 5 malji żejda. Biex il-ħoġor ikun max-xibka kollha. Ma jkunx hemm dik l-oqda bir-riħ ix-xibka timxi u jiġi kollu naħa waħda, skont fejn ikun ir-riħ. Għawak qed narawha bil-maqlub speċi dina. Dura qiegħda naħa Issa id-dura m'għadna xejn fuqha. Dura. Mela nastab mistoħbi fid-dura. Għajdulna naqra fuq id-duri u. Id-dura tradizzjonalment kienet tibbena, issa qed tibni kamra ta' sejjieħ, dry stone wall. Sejjieħ, ġifieri l-ħitan ta' sejjieħ, u mbagħad forsi tagħmel il-qoħ kienu jagħmlu tradizzjonalment ma kienx tagħmlu minn ma rridx jagħmel imbarazz. Għax hawn das minn hawn min jagħmel ħafna materjal biex jagħmel dura. Imma d-delizzju dik hija li kollok dura tal-ġebel jekk jista' jkun ta' sejjieħ u ma tużax ċerta materjali li ma jaqblux fil-kampanja. Bissejħ ma tistax issaqqaf. Ma tistax issaqqaf. Ma tista' tagħmel saqaf la tukas u mbagħad tagħmel żewġ pjanċi. Ekku, mbagħad tat-tiġi li jattuh mbagħad bil-ġebel. Bil-ġebel jew ħamrija. Jagħmlu pjanċi u plastik xi ħaġa u mbagħad jitfgħu ħamrija fuq jiġi naturali. U fiha tajjeb li semmu aħna ngħidu toqgħod fuq il-ġebla. Issa ħejja il-ġebla ġilba tkun ġebla tkun sit. Imma jiena dinejt ġebla fuq il-ġebla. Xorta li qatt fuq il-ġebla. Jew qatt fuqhom. Ngħid. Għadillu ngħid li dejjem fuq ġebla nsab. Qatt ma kelli Qatt ma kellek si u tappizzar. Mhux it-tappizzar tal-ġebla. Għax biex toqgħod fuq siġġu jew jien ma nafx, ma insomma nitkellem personali jiena. Fuq siġġu ma nafx nsob hekk jien. Nistax noqgħod hekk. Għax inti għandek il-ġogi, għandek Il-ġebla toqgħod iktar fuq ġebla preparat. kemm jista' jkun għolja. Imma saqajjar tinsommu ma x'imkienu bidejja hekk biex il-ġogi nżommu fidi. Le, għax inti hekk toqgħod bil-wibqa. U jaħbtu l-asaf, ġela, dik hemm dik il-mossa hekk. Sajna naqra, għax bizna naqra, inti għandek żewġ ħbula fidejk. Għandek il-ġog u l-ġbit. Le, il-ġbit ma żommux fidek. Il-ġbit ma Għandek għandek il-ġogi, ġeli kollok 5 ġogi. Għajdulna naqra fuq. Fuq il-ġog. Il-ġog, naħseb għandek design ta' ġoga, ta' nofs, eżatt, insomma. Ma jedda xek spiegat, imma nistan. Il-ġogi għaxa ħaġa, zok, ta' siġra, jistaw tal-lews jew bawla. Jekk irrid nidħol aktar fid-dettall, l-aħjar zok li tista' tuża huwa għawda xem ħafna minnu jgħidulu jagħmlu fif minnu. Virgi, dik. Għax il-virga titgħawweġ, hekk torqod l-asfur ma tweġġawx, qed tifhem? Issa ħallihom min jagħmel zok tal-lews, tal-ħawħ, l-importanti li jkun dritt u jekk ma jkunx tqil, aktar ma jkun tqil, aktar ħadd tiġi tqil ġoga. U daw tal-virek dik li fihom. Ma fihom xi kiesi
aksa, tafu xini aksa, minn fejn toħroġ it-zokk. Ma jkunx fih ekkiesi, il-verga għandha ekkiesi fit-tul ħafna, allura x-xibka ma teħlix ma ġoga. Għax inti meta taqleb ix-xibka, tikollok it-zokk bil-ekkiesi teħlek ix-xibka miegħu. Għax introtti xek tisser il-ġoga, jew toqtol l-asfur. U l-ġoga qiegħda biex inti tiġbed la safar lejn il-manza. Il-ġoga qiegħda biex inti tpoġġi l-asfur. Għax l-asfur irid jiġi biex jingħabad. Eżatt, l-asfur jew fuq ix-xibka jew fin-nofs. Mbagħad tidħol it-tattika, ġieli jkun għaddej u taqliblu, insomma, jekk ikun fix-xifer tajt daħ naqdej u daħ nissugra. U di diffiċli tal-insib. Dik is-sema ma tispiċċaq, tasfur għaddej, u tiġibu Inti tkun kapaċi ġib l-asfur jew teftifa l-qata xini. Aktar ma jkunu aktar diffiċli, imma insomma. U l-ġoga qiegħda biex inti la jaħbtu ngħidu nibqax waħda wara l-oħra. Jaħbtu l-asafar. Inti l-asafar għadek ma rajtomx. Meta l-asafar tiegħek jaħbtu fuq l-asafar li ġejjin, inti l-nassab irid ikun kapaċi li jinduna u mhix ġojini, u mhix vrieden, u mhix griedel, xem li qed jaħbad fin-nassab tiegħek. Għajdhom xini t-taħbita, xini l-bit. Il-ħabta jien l-asfur jaħbad fuq l-asfur. Jien għandi l-vrieden u l-vrieden ħassew indunaw li ġejn il-vrieden, jew għaddejn il-vrieden. Għalla l-vrieden għandhom ċertu għajta li hija ħabta ngħidu la ħabta aħna, it-samzima jew Issa niġu għal-jom. Ija għanja eċitanti, għall-asfur u anke għalin, ovvjament. Għax għandha ċerta intensità. Fej la safar ikunu isom qed jannu ċerta kif tgħidhaw, kalma jew ikelli jgħidu li xulxin fuq il-mansab. U mbagħad l-għanja iżżid intensità kbira li tur li hemm ċerta ċitament, u l-ċitament ikun tal-asfur li qed jara l-sieħbu għaddej. U jkun literalment qed jajjatlu. Hija mhijiex għadja normali, hija kbit. ħabtu la safar fuq seħbitob jew sieħbob jew sħabu. Għamlu konnessjoni. Eżatt, dik hija konnessjoni. Imminti il-mansab għandek ħafna għandek kwalitajiet la safar. Seba' speċi. Issa inti tkun taf il-ħabta minn qed jaħbad ħalli inti taqbad it-taħrik biex tħarrek. ħanoħdu l-ura pass. Għax għanna naġi. Għax intom tkunu għalikom offja di. Iġviri, in-nassab ijat fil-dura, mistoqbi. Sawa, proset. U d-dimu għandu iġbik, għandu zewċ ħbular lenzi. Dak tat-taħrik. Jista' jkollok iktar minn Inti li kollok 4 u 5. Eżatt, it-taħrik huwa da. Il-kwalità. Dak. Dak. Iġviri, da jkun asfur marbut bis-swifil normalment. Mux marbut. Bil-kelma imbrigat. Għax dik importanti, għax minn jgħid jorbtu la safar minn sijom. Il-taħrik, biex nispjega eżatt, it-taħrik huwa l-aktar asfur li qabdek la safar u l-aktar asfur li tittieħu ħsiebu. Tittibża għalih kif tħarrek, kif talmu u kollox. L-elementi, ix-xita, tittamillu fejn jistaħbad, kikun ir-riħ tamillu l-ken, għax l-aktar asfur delikat. Mux jgħed ġol gaġġa liberu, jgħed fuq zokk, da ikollu narġaw nsemmu l-ħarxa, mux ħarxa. Il-ħarxa ikollu l-aktar. Le, ta' mux ħarxa jgħidu, la dik. Dik xaħġa tajt inti. Xkil? Xkil tal-gamim. Tal-gamim. Xkil tal-gamim. Ma mna naf li għanda. Lek, ħal ma t-najdu, il-vertun ninti daqsek. Daqsek. X'inhi l-kelma? Tara, ili 10 snin. ċatelqek. Ili 10 snin ma tużad il-kelma u titla. Nużawa kull-jum. Ġirat li xi 6 darbit fil-lecture li għaddi. Għanda kelma. Iwa, kelma. Ħarkela forsi tiġi. Ejja, daj kollu mill-bastun skont kemmu tajjeb l-asfur tħalli dil-ispada. U jkollok labra, mhix labra minn daw li tista' torbot ħolqa ġo fiha niftehmu. Qed tifhem? U l-verdun ikun jew l-asfur ikun imbrigat bħal meta tara kelb. Għaddej bl-imbrigatura. Ġifieri marbut, imma mhux is-sib. Marbut għandu ħolqa tintlebes ġarasu. Ħarnes. Bħal sejf ta' ħarnes ta' bniedem. Ġwejn huwa taħt saqaf u jispiċċa. Tkun taf tagħmilha dil-biċċa xwejn. Għax dina. U il-qies minn asfura li ħor tagħmel differenza. U jkollu ħolqa u kemm tlibbislu dil-ħolqa. U l-asfur ikun kapaċi li xinti tilqu minn idek
imur fuq it-zokk. Melu jgħatem fin-nofs. Eżatt, li huwa dak. Dak. Għandek U għat tikkontrolla inti minn ġoddi. Sajkla, ma pinġas. Ma taqbad ċajkli għaj. U tkun armata bil-ġog l-enzafina kemm jista' jkun biex ma tidirx. Edda l-oġġett l-asfur ġej għalih, qed tifhem, u inti qed tiċċaqalu. Allora kemm jista' jkun armat kollox fin. L-enzar qiegħa, dak ukoll għandu l-kalamenti, il-ġoga għandha l-kalamenti. Ġveri l-asfur li qed ipassi l-iktar primarjament qed jisma' issa niġu għal tal-ajja. Kompli. Qed jisma' l-asafar. U qed jara. Però mbagħad f'mument strateġiku, issa waqfu li xintom l-experts, f'mument strateġiku nassab iċċaqlaqlu dan it-taħrik b'ċerta mod biex l-asfur qed jaraw kol asfur bħalu qed jiċċaqlaq b'ċerta post u Nieżel fir-roqa. Jgħidlu fejn jinżel. Issa dafna safar tal-għan għandhom pereżempju r-rix ta' dembhom abjad jew xi ħaġa jew għandhom l-abjad. Tittara. Jew l-isfar. U meta jara dik il-flash xu somma. L-asfur joqgħod. L-asfur, jew ħajara, l-asfur nieżel, inti tibda tperperulu. Għaxu jitella l-ġok, un bat il-izluħ, għalliraw, iżel l-asfur. It-zokk ħajitla. Un bat l-asfur, jekk ikon l-akki ġvirin, nassab ju tal-affariet tiegħu għax di mhux ma taqbadu. Jinżelaw l-asfur jew għadej jisibu. Un bat jista' jaqleb. Mhux dejjem joqgħod jsir daqqa joqgħodlok barra, kemm int kapaċi inti. Għax un bat hemm tibda l-istorja. Globali, hemm ħafna affarijiet, għax anke l-gabjetti, aħna meta npoġġu la safar, nagħmluhom mhux bla doċċ, batta għamil asfur fuq ġabla, hemm it-tattika kif tagħmel l-asfur, hemm il-kwalità tal-asfur, jekk għandek 7 asafar li huma l-istess, ġojini jew grieden, inti taf li dak l-asfur il-number 1 fuq il-gabjetta jkollna number 1, number 2, number 3, nibqgħu għaddejjin. Nafu li number 1 asfur li jaħbad, meta ħajara sħabu, aħjar mill-oħrajn. Allura dak l-asfur ħanamlu f'ċertu pożizzjoni tal-mansab, skont il-kwalità tar-rieħ, għax l-asfur biex jiġitik fil-mansab, mhux tħarriklu u jinżel bħala rjoplan, ma jinżilx hekk. L-asfur jisma' l-għana, l-asfur idur, jieħu r-rieħ, jekk ħajoqgħotaw, mhux jiġi hemm. Idur, jekk ir-rieħ ġej minn hawn, jieħu r-rieħ u jinżel wiċċu ġorrieħ. Jieħu r-rieħ. Xi jgħidu jpanni. Jippanna jiftaħ minn ħajja. Jippanna jieqaf ġorrieħ. Jieħu r-rieħ l-asfur dejjem qatt ma joqgħod bħala rjuplan. Aħna ngħidu wkoll ġottem. Rjuplan Ġottem. ġorrieħ. Ġottem. Wiċċu ġorrieħ. Għax jekk l-asfur jinżel favur ir-rieħ m'għandux kontroll. L-asfur il-kontroll tiegħu huwa dembu. Allora ma jħux ir-rieħ, m'għandux kontroll biex jibbrejkja, jekk jiġi favur ir-rieħ, jistabat l-asfur. Allora dej anke fl-aqpiet l-aħħar biċċa jagħmel hekk l-asfur. Qed tifhem jieħu r-rieħ. Għax dili fiha s-sena tagħha li Hemm ħafna l-asfur affarijiet. għaddej 99% ma jinteressax jinżel, qed ipassi l-asfur għaddej l-affarijiet tiegħu. U n-nassab irid b'xi mod jikkonvinċi l-asfur. Eżatt, li Mhux ħajru biex jinżel ma jinżel f'dak il-post. li ħajru li Ġifieri jinżel toqgħod taħseb fiha li hemm xi ħaġa. hija diffiċli ħafna. L-asfur inti qed tħassbu li hemm xi ħaġa tajba, hemm sħabu, Iżgur. li hemm sħabu hemm xi ħaġa Żgur. u jiġġojnjhom. Issa hemm safar differenti, hemm safar li jkunu jisom iktar jinżlu, għajdulna naqra fuq għadi. L-asfur fidil aktar ġebbiedi, naħna jdulu ġebbiedi iżjed, asfur ġebbiedi per Imma ġifieri Jew ħorox. Jew ħorox. għax hemm żewġ tipi. Ħa nitkellmu fuq l-safar tiegħek, mhux l-safar li għaddej. Alright, tiegħek. Għajdulna naqra t-tipi tagħhom da mhux bħala ġojjin u sponsor u hekk, imma ġebbiedi u x'nafien. Le, l-asfur tiegħek mhux se jkun ġebbiedi jew le. Li semmejtlek l-asfur tiegħek inti għandek armatura. U n-nassab, inti l-isem li għamilt hemmhekk, la safar, rridu la safar. Inti rridu kollok armatura biex taqbad la safar. Minnar armatura jinnaf is-safar bħalli. Issa Imma- ġejjina li għadik. Imma hopeless case, ma nafx li jgħid l-asfur. Isni għat nisma ċinis, jitkellem ma ċinis. Namme bħal ċinċan, imma ma nafx ngħid. Qed tifhem? Imma l-asfur jitkellem, għandu l-lingwa, jgħajjat, janni, jaħbad,
biex iġib, qed tifhem xi lingwa tagħhom la safar. U inti għandek l-armatura tiegħek jekk għandek 12 ġojin, ħatażel l-aħjar 6 jew l-aħjar 5 biex ħodhom miegħek. Inti tkun għaddej Is-sinti tkun kapaċ, toħroġhom barra daw, id-dendellhom mal-imsiemer, tisma' jan nisma' dak x'jaħbad, tisma' dak Għax huma x'samsa. nassabu meta ma jkunux qed jonsbu. Anke jekk ikunu d-dar, pereżempju, fuq il-bejt qed jagħmlu xi ħaġa. Is-sena Joħorġu kollha. 4 safar. Is-sena U kollha. joqogħdu jistudjawhom naqra. Is-sena kollha, noħorġu la safar, ndendluhom ma' musmar, ma' ħajt, ġol gabjetti, u tisma' jgħaddi pereżempju għaskur tal-bejt, u minn sitti vreda l-għandek għandek verdu minnhom tsu. Qed isma' x'jaħbad dak. Mela dak il-verdu ħanamlu ma' xibka, jien dak x'inħajjar l-vredna ħajt samsam. Liħor jibqa' jgħanni. Qed jgħajja ċorta, imma mhux qed jgħidlu ejja l-astur, għaw, qed tifhem? Hemm il-kwalità tal-astur. Tużbu bil-bal ukoll, bil-bawla. Il-bowla. Il-bawla dik xi ħaġa oħra mbagħad tattika oħra, l-balla. Għidulna naqra fuq. Li tinżid Kellem nara, kellem. fuq l-għanja tal-safar tagħna. Għax jaqbad ħafna. Hemm ċerti safar li imħabba li jkun jgħannu b'ċertu mod, ma tkunx tidhom maġbik, tkun tidhom il-bot. Eżempju, l-sponsuri ġili kollhom għanja tanti qawwija li ġelek taħseb li jimbuttaħ asfur ieħor. Allora tagħmilhom iktar il-bot. U għasafar li kollhom sponsuri eżempju li kollhom għanja soft iktar, iżommhom maġbik. Teżisti wkoll hawn min jgħid li kollok apparell iżarzar, kif jgħidu hawn. Iżaqżaq. Aħna naħsbu li hija għajta tal-ġlied. Jiġifieri meta jiġi apparell ieħor, l-ewwel jisma' l-għana, ma bagħad fl-aħħar minuta jżarzarlu, iżaqżaqlu, u dik tista' tkun qed jiġilet miegħu. U tista' tkun tirriżulta li dak l-asfur li jkun ġej u mbagħad idawwar dembu. Jew joqgħod barra. U taħdem f'kull aspur, mhux apparel. Għax hu mhux bħal Peter Ross tat-territorju. Le, huma safar ta' jiet flok. Jiexu fi floks. Iġu ma jħobbu il-kumpanija ta' xulxin. Imma wkoll fil-floks ikun hemm hierarki, ikun hemm ġerarkija sħiħa ta' minnu it-top bird u ta' minnu ta' warax. Iġu jkun hemm ċertu aggressività bejnietom ukoll. U l-ajjat huma lek jużawh biex huma jagħmlu kontatt. Komunikazzjoni. Ma l-oħrajn. Komunikazzjoni. Li jkunu Ġuri nassabet biex ngħidu hekk jesplojta dil-karatteristika naturali tal-asfur. Biex jaqbdu effettivament. Mbagħad ma ġifieri issa kontu ġejjin tortiex waqqafkom, ma kontu ħatajdu fuq. L-asafar li jiġu u kontu ħatajdu t-tipi tagħhom ħorrox u għajdu naqra fuq dik. Hemm il-kwalità tal-asfur, pereżempju jekk insemmi ekra, hekk tagħmel ekra ġo gabbjett hawnhekk u tiġi ekra tiġi ħdejha. Ġojjin ma jiġix. Ekra tant huma ġebbiet li ta' xulxin li huma fidili li tiġi fuq il-gabbjetta tibda ddur tidħol ħdejha ikun asfur ġebb. Fil-fatt tinqabad bit-trabok. Tinqabad bit-trabok, ma anke tażabbux tinqabad bit-trabok, però li hi friendly ħafna dal-asfur. Żgħir, ħadrani, friendly ħafna. Imma tkun ħarxa le. Ġieli jaqtaw passes. Naqra bejn il-ħarxa u Ma tantx nistgħu niftehmu għad il-biċċa xogħol għax kemm qed ngħidulkom li ġebbiet għad il-ekra imma meta kultant jiġi żmien li fil-qtajja jiġu biqtajja u ma jagħtux jgħaddu minn miegħek ikollok l-ekri u jisek m'għandek xejn. Zi għax di ta' zi u jibqgħu sejri. ma jagħtux ġifieri Ma jagħtux Ma jinqabdux. Aħna ngħidu ħorox. U ġini ngħidu Illum għandhom ġejjin il-maltemp. ħorox la saba. Ġini ngħidu għandhom il-maltemp wara Daqqax jaħx. ikollhom il-maltemp, ikollhom kunu irridu jaslu, għalli jibqgħu għaddejjin ma jagħtux każ. Jagħmlu għala safar kollha di. Imma fl-ekra in-nassab jistaġeb għax tanti fidila u taqqabad biex xejn. Diġi li jkollok il-gabjum għax di tiġi fidlam ukoll, tiġi fidla. Kun qiegħda ġorrab intu għaddej tajjat l-ekra tiegħek tal-gabjum u tiġi fidlam tiġi l-ekra tiġi warajk. Għajtant kemmi ġebbieda, mbagħad jgħaddu minn miegħek tħarrek u ma jtukx rasa. Il-gabju. Ma tifhimux, tifhem? U dik il-gaġġa kbira. Mhux gaġġa xkola. Tużaw biex tmorru fuq il-mansa.
Il-gabjun huwa gaġġa ċatta biex l-safar li naqbdu namlu għom ġod il-gabjun. Ikun baxx, 4 purzieri, u fuqhom impoġġu l-gabjetti. U f'kollox ikun ġo xkora biex inġorru għom wara dar. Gabjetti dawk il-gaġġeġ Għal-Christmas fader. li tagħmel safar fihom biex tonsob. Eżatt, għandek kollox miġbur ġola dik ngħidu l-armatura. Għana, għandek 27 gabjetta jew 30 gabjetta skont kemm joqogħdu, u mbagħad għandek il-gabjun fil-qiegħ u l-gabjetti joqogħdu fuqhom il-lajn. Per eżempju, joqogħdu 9 u 9. Qed tifhem xi? Lajna ritrattijak bil-roda, Michael, bil-gabri, bil-xkura. Dak misser il-mara, misser il-mara. Kien Kont immur ħdieħ dak, kien jitla dak mhux bir-roda. Hekk titngħidlek l-istorja tiegħu l-insib biex iwaslek dak kien joqgħod ħalluqa. Jitlab tal-linja l-ewwel waħda għal-Rendi. Mill-Rendi kellu ħabib tiegħu żomlu rota ġo xadba, ġo razzett, żgħir, kamra jaqbad ir-rota minn hemm kellhom l-asafar, jabbi l-asafar u mill-Rendi jerġa' jitla fejn il-ġibjun ta' Rendi bir-rota. Dan irid jagħmel kollox qabel jisbaħ. U jerġa' jinżel kollox fil-għaxija, jgħid fuq ir-ritratt li nsemmilkom. Issa dak iż-żmien kienet storja oħra. Għax dak iż-żmien ma kont ħalli xejn ġol għax ma ssib xejn. Illum iħallu l-lasti, il-ġbiek, il-ġogi, koll. Dak iż-żmien trid tiġġor kollox miegħek. 4 lasti, il-ġogi jekk taraw fuq ir-ritratt. Qabel kien jaħduhom. Għaliex taħsbu, jien naħseb għandi idea, ma hija tajjeb. Kif? Għaliex nbidlet di l-ħaġa anke l-kaċċaturi. Għax imbagħad bdejna, l-ewwel nett iġbiek sar aktar imprekattiv biex iżżarmah. Qabel kien ikun tal-ħabel, tagħmel oqda fuq u tiġi tissikka minn isfel. Illum sar kollox għazzar, ma jerħix għax imbagħad biex tajt oħra, għax ħaġa ġib l-oħra. Qabel kien ikun il-ħabel tal-qanneb. Da jekk tarma tal-qanneb ukoll tal-mieħ jixxarab. Kif? Ixbik tal-qanneb tixxarab tal-mieħ. Ija, mhux għax ma jixibx tal-mieħ żgur. Eżatt. Għax hekk tal-mieħ jimmuffa, il-ħabel jitterra. Imma qabel x'in tarma fil-ħodu fid-dlam int tkun innida dal-ħabel jissikkaruhu għax jixxarrab u jinġibed. Mal-ħin tittoqgħod tissikkaħ. Ġieli taqleb u x-xibka jistallablek iġbik għax kun merħi. Għax introddu taġġa tmur Ġifieri nassab illum għamlu bazzar u da ma jċaqlax, se tħallek sena hemm biex ma jċaqlax. ilu juża l-qanneb għal recreational use in-nassab. Żgur. Minn ma kien hemm il-liġi. Imma l-ħabel kien jużar Il-qanneb il-karta. ħaxixa. Ija l-pjanta tal-ħaxixa kien jagħmlu ħabel minna. Fil-fatt, X'in fettillu kienet ta' l-Svizzera biċċa ħabel. tara għali ikbar, jispiċċaw għata. Xin jiddeja fil-dura ta' biċċa ħabel u l-pajjiba. Ta' minna fassi zola għed tiċċajta. Askin jaf il-nassab li dak li dik hija ħaxixa dak Għaddi xiliġi u għalu fik. Minn ħaġa tiskanta li nsib minn ħaġa ta' besa l-oħra ma tispiċċax. La safar li għed passi, rrit l-ewel jaħbat. Iġveri jagħmel connection ma' la safar tiegħek. Ħossuhom ngħid. Umbat itik. Ħassew. Itik. La safar li jkun għaddej ma jaħbaġġ. La safar tiegħek. U jkun għaddejjanni. La Issa skur din jkun kelma għaddejjanni. tħoss. Tużaw għalikom intom ukoll. X'il-kelma? Tħossom. Ħassu. Intom Ħassew. ukoll. Ħassew. Ġveri, jħoss. Jew ħassejthom. L-asfur li għaddej. U intu koll. Anki nħassejthom, ġeli ma nkunx blasa. Mhux smajt tajt, Ħassejt il-ġoj, ħassejt, ħassejt. Smajt ma tantx tintuża bil-nas. Ħassejt. Ħassejt. Ħassejt il-ġoj, no ħassejtom. Ġeli ma tarom. U tifhem għaliex, Etnoħkom ta' tużaw għaddin- bil-kelma. Għax hu nassab tanta Fiċċhom ma taromx. kakofonija ta' ħsejjes. Għax hu għara dak l-ajjat kollu, jiġifieri orkestra jkollu quddiemu. Żgur għandek seba' U speċi. hu essaċ mhux jismaħħa differenza, jittendi li hemm x'imkien hemm da xejn għalhekk jgħidu tħoss. Jien taħseb li huma vrieden, tħoss inti mal-ħabta tal-asafar taħseb li huma vrieden, taqbad it-taħrik u kif tarom tgħid le, dawn mhux vrieden, ġojini, taqleb it-taħrik li għax inti Għal-direttur tal-orkestra hemm xi ħadd skunat. Mbagħad le, mbagħad xintarom inti għandek il-kulur, għandek it-titjira, għandek il-kwalità tat-taftifa, taftifa tiġi magħluqa, taftifa tiġi miftuħa, u ta' combination ta' sekondi tagħmel plus u Sigħalhom minus. x'inhi taftifa. Issib li taftifa huma qata safar. Nista' nuża qata tużana safar b'daqqa.
Ngħidu la teftifa. Imma teftifa mhux qata kbira. Le, qatta mbagħad Qata kbira ħafna. qatta kbira. Imma isu sa tużana u nofs. Ngħidu la tgħid teftifa. Qatta żgħira, teftifa. Hemm xi kliem ieħor li tużaw wara tajja. Kliem imma tiġi għalih. Bekk titkellem fuq kollox qed tifhem. fil-kuntest. Fej ma tifmux, ċanna nitkellmu minn għalina li tifhem kulħadd. Fej ma għajdi, tibżax. Tistax jekk kellu tispjegalna l-askur taħrik. Taħrik, Kif tagħmel inti n-nassab X'nagħmlu? biex l-askur ta' fuq jinduna bih? Tolli, għanti għandek spaga, Sewa? il-ġoga. Ma nix Ma infemilek, tibżax. Inti ġoga għandek injama. Għajja najdu das kaxxa ta' sufarini. Għandek toqba u għandek zok. Tajjeb, issa ma zok, 3 kwarti mit zok. Għandek ħabel, lenza tkun di. 3 kwarti tal-ġoga, nieżla hekk, miftuħa, li jiġi bħala kalament. Għandek ġiex timsimer ġol-art u jarġaw jiġu għal maddi kaxxa ta' sufarini għan iftihmu. Tajjeb? Bordieri il-ġoga kollha qiegħda waħla fuq dawn żewġ pinnijiet. Fuq il-kaxxa ta' sufarini għandek biċċa zokk ieħor il fuq. Li għandek lenz oħra ġejja minn fejn irbatna għaw fuq għalma l-musmar dal-pin u jibqa' sejjera ġoddura. Jiġi liver. Liver, eżatt. Issa meta ħanixbet l-ispaga, dil-kaxxa ħatamel hekk. Titla, u t-zokk jitla. L-asfur ikun mallem, mhux kull asfur jitgħallem għat-taħrik biex id-diskors ikun sewwa. Mhux ħataqbad asfur u taqbad tlibsu l-imbrigatura u tpoġġa fuq it-zokk u jitla'. Hemm kwalità ikollok kemm ikollok wieħed aħjar mill-ieħor, dak għandu marda, dak għandu oħra, dak jaqbiżlek minn fuq it-zokk, l-ieħor ikollu jgarrem l-imbrigatura, jew jittajjar waħdu, jibda jtillek waħdu, bordiri hemm ħafna fejn neħtlu, imma għana qed nispjegaw x'inhu taħrik. Is-sinti meta rajt l-asafar, ħassejthom, ħabtu l-asafar u qed taħseb li huma ġojini. Inti għandek ġojina normali jisiru nisa daw, mux il-ġiet. U min jagħmel raġel ukoll. Għandek ġojin, virdun, sponsun, innaf, apparell, ekru, da kollha tista' tagħmelhom taħrik. Ġoġbi. Kollha tista' tagħmelhom ġoġbi. Jista' jkollok saba'. Qed tifhem? Aktar ma tagħmel aktar jkollok tixkil. Imma normali il-ġojin, l-sponsun u l-virdun. Il-virdun doktejjem. Eżatt, daw it-tlieta l-aktar normali. Ma inti għandek li tiħbula ħabtu la safar u jidillek li huma vrieden. Uqbad it-taħrik. Inti daw den poġġihom fl-istess ġoga biex tidra hawnhekk għandek il-ġverdun. Hawn għandek il-ġojin. Le, barra da. Imbrigat. Imbrigat marbut blabra. Ma t-sok. Taqbad it-taħrik fidek. Għadek ma ħarajt safar inti. Għammel ħabta biss. Tajjeb ħabtu la safar u jidillek li ġojini. U tfittex normali ħatarum ġejjin kontra r-riħ. Ekk ir-riħ ġej minn hawn u tfittexaw. Qed tifhem imma mhux dejjem, ġieli jkun għaddejjin. Ġieli jkun għaddejjin minn hemm. Avolja wiċċhom ġo rieħ, imma għaddejjin minn warajja. Qed tifhem? Jew minn qudiemi. Mhux dejjem ġejjin ġo fik la safar. U x'inħossu il-qata jew l-asfur li jkun ħajjiġi għallajat, da ħajjiġi u inti rajtu. Kif rajtu, it-taħrik mux taqbadu tħarrek, it-taħrik għandu taktika oħra. Kif tħarrek? L-aħjar li tħalli l-asfur jieħu temp tal-ajjat tijak, l-asfur ħajħu temp tal-ajjat tijak, xin jieħu iċċu ġorrieħ. Jieħu temp xi ġifieri? Jieħu rrieħ. Idur għal-ġottem. Idur għal-ġorrieħ. Taħsbu ħajbqa sejjar inti. Tifel ġimina wara tasbu ħajbqa sejjer, imma jdur għax hemm sħabot jgħidulu. X'in dar hemmhekk tista' tibda turieħ. Għax wiċċu qiegħed ġorrieħ, allura tgħidlu hawnhekk hija. Qed tifhem? Qed inti toll il-ġoga u l-asfur iperper. Iperper waħdu. Issa jekk il-ġoga toqgħod tilgħab tixbet u titlaq l-ispaga, inti l-bastun qed tagħmillu hekk. U l-asfur ikun mallem demet li tiċċaqlaq il-bastun ma jinżilx fuq it-sok. Qed tifhem? Jibqa' turieħ, x'in dejlek li qiegħed qrib biżżejjed biex titlaq it-taħrik, titlaq il-ġoga, titlaq il-ħabel u l-asfur jinżel fuq il-ġoga. U l-oħra raħ joqgħod u ġeħdieħ jew qrib.
U taqleb. U taqleb. Dik il-nasba. Dik il-nasba. Tattikuża, prattikuża, ħadd ma jonsob bħal xulxin, kulħadd għandu talent għalih, għax titkellem ma nisjedlu dak ħarrek tajjeb jew dak isaffar tajjeb, ikun hemm differenzi kbar. U kif tqassam? Kif itqassim huwa xi ħaġa oħra. Hija importanti jgħidu l-għamani, titqassam ma safar. L-ewwel ħaġa Ġieli mort mi l-ewwel ħaġa t-taħrik jiena ma nafx x'opinjoni di, imma jiena nafa li la safar ma tħarrikilhomx l-istess. Eżempju kif tħarrak il-verdun, ma tħarrikx għasmonsu. Ġifieri, hemm techniques differenti. Issa rigward qassim, jiena qassim midi xi ħaġa li dob biex tallimta ħafna u tgħix kemm maqbad ta' safar u maqba fik. La safar tqassamhom għaw kontra t-temp. Jiġifieri jekk ir-riħ ġej minn hawn, l-asfur ħajtik minn hemm u inti titqassamhom kontra t-temp. Assamu ġieli tippustjom. Tippustjom fuq il-plieri. Jiena għalmuni, jiġifieri minn ta' nepal irsew, li l-asfur joqgħod 6 piedi wara ħargabjetta. Tal-ajat. Issa, ukoll met inti għallen dan l-asfur inti kontra rieħ. Inti kontra rieħ. Kontra rieħ jekk inti tqassam kif qed ngħidlek jien, inti ħajkollok lana kollha taqa' downwind. Qed tifhimni, jiġifieri jew anke jekk ikun ġej, eżempju, jiena l-ġojjini dejjem mit-tramuntana u l-majstranna ġejjin. Ikunx ikun ir-rieħ. Anka fil-rebbija? Le, fil-rebbija le, f'Ottubru tgħidu. Jiġifieri qed ngħid li jien nista' nkun qed ħares lejn tramuntana. Narhom ġejjin minn faċilità tiegħi tikek. Sewwa u jduru għall-lana, jaqgħu fuq lana u hawnhekk meta jaqgħu fuq il-ġifieri downwind mill-gabbjetti tiegħi. Ħajkun hemm konċentrazzjoni tal-għala, x'lana ma tinstamax hawn. Issa min jgħid li minn fejn ikunu ġejjin it-tjom gabbjetta xorta, jiena assolutament ma naqbilx. Tista' tgarfex l-ajat. Għax ġieli iduru hekk, jaqgħu fuq l-ajat tiegħek, u mbagħad jibqgħu ħirġinek għalli wara. Għalli għandek ġo tramuntana. Imma jgħidu lek ukoll li mhux kull imkien l-istess. Ġieli ma jerġgħux iduru. ħafna darba Ma tantx tarġa. Ġieli u Asfuri tikit tagħmel ċans wieħed normali. Ejja, ġieli. Ġieli, imma Ġieli dik. Skont x'inhu, imma edik, ġieli dik. U mbagħad dik tal-safar ħorra u xudaj, għajdu narafu. La safar ħorrex ma tantx tista' titkellem fuqha għax ma tifhimhomx. X'inhuma? Ma nafux. Le, la safar ta' bħal lek hemm l-ekra fidila, hemm l-apparell fidil. Il-ġojjini naqbeżana, da anki ġol gabbjetta, l-ekra toqgħod ħdejk u tikoll minn idek. Il-ġojjin tagħmlu ħdejk joqgħod sejjarek, ma jafx. Hekk tagħmlu ma ħobx jagħmluhom fejn. Anka tkun bird watching ta' ġojjin ma tantx Ma jtikx ċans, eżatt, tifhimni. Hemm il-nervużiżmu tal-asfur ħanajdu hekk. Il-birdu għed mill-fidili u Id-varja bej insal l-liġu da kollu. Id-varja bej rebbija u l-ħarifa bħala kif ikun l-asfur l-atleġġament tiegħu. Hemm in-namra, tidħol in-namra bej. Jgħidu fil-rebbija iktar ħorra xu. le fil-rabbiet tal-bit. Fil-rabbija jenħallu ngħidu għandna mażaba. X'in jisimgħu l-għandna. Ġieli jiġu ħoros fil-rabbija wkoll ta'. Suffara ġiba miegħek teftifa, għax kunu bin-namra. Ġejjin Allura jagħmlu għallajja. ikunu bin-namra jagħmlu aktar għallajja. T'Ottubru aktar ikunu ħorox. U ħorra xandu xieqsam ma' templu kollu. Naħsbu aħna. Il-klima, ċpar, hemm ħafna Imma ma affarijiet. taħdilhomx kont. Ma nafux eżatt Aħna ngħidu kollox, imma l-asfur jaf U naħseb da parti bis-sabieta. Iva, mhux Għax kieku taf eżatt laħ taqbad. jiena ngħid li l-insib minn da kollu let ngħidu, minn da kollu let ngħidu. L-insib huwa mhux l-qbad l-asfur. L-insib huwa u din għatta anki fil-Song of Berda. Din għatta l-insib illum naf x'inhu l-insib jien. Qabel ma kontx naf x'inhu l-insib, kont nonsob u ma kontx naf x'inhu l-insib. Issa beħ tiegħu ma kontx inkawrieħ. Għax kont naqbad il-gabjun regolari, ħammur nonsob. U kif tiġi l-ġurnata.
Imma l-lum peress li ċaħħadna mill-insib. Illum naf kemm qed niċċaħħad minn ħafna affarijiet. Li kont iqum fl-4 ta' filgħodu ma għax nitgħażem filgħodu ġostu d-dajet sa 8. Nqum fl-4 ta' filgħodu. Ħadd kafja u ħrab niġri għall-garaxx biex nagħmel la safar. Għandi dak l-entużjażmu li ħammur. Il-ġurnata mhix bħall-oħra, ma nistax ngħid il-bira ma qbadx illum mhux ħanaqbad. Jew illum battu għadha naqbad iżjed. Ma taf xejn, xi ħaġa magħluqa di globali. X'imbagħad jisbaħ tibda tipprogramma ġurnata. Ara reħ fuq, illum hemm ċans ħajġu ġiex verduni, kemm ċara l-arja, kemm sabiħa. Mi boring qatt. Mi boring tista' tagħmel tgħix 400 sena għax il-ġurnata mhix bħall-oħra. U l-pjaċir li fih illi inti ma tikkonexxiex. Anke Illum qed ngħidlek qed nikkonexxi. Kif? La safar tal-passa Malta. Allura Iva, żgur tistennihom. Tmur la jkun hemm nofs Daw nibdew minn wissu aħna nibdew nsaqqu l-xbiek biex inkabru l-ħaxix. Hemm it-tipi ta' ħaxix jitrabbi, ma tħallix ħaxix uħor jikber. Hemm ħafna affarijiet, għordin nibdew minn wissu biex nozbu f'Ottubru. Fuq il-ħaxix li mhux esaċċi kif tagħmlu hawnhekk, imma t-tip ta' ħaxix. It-tip ta' ħaxix. L-obbejra. Eżatt, hemm ħafna affarijiet, hemm l-obbejra ħobbu għal-ġojini, hemm il-ġarġir ħobbuh l-apparelli, il-ġojni ħobbuh ukoll, hemm l-ekri ħobbu t-tilliera, il-virdun ħobbu t-tilliera ukoll. Għandna dal-ħaxix nippruvaw noħorġu l-ħaxix li joħor minn ġoġbi kun kabru dil-kwalità ta' ħaxix. U x-xewk? Ix-xewk, hemm ix-xewk, il-versi ta' xewk. Tliet kwalitajiet ta' xewk. It-tullira. Il-tullira mill-ġarġir, Il-ġarġir, bsin. Dimma konx nifhem. Bsin tajdu. Bsin, bħal ġarġira tal-istess. Għandu l-miswet Għandu l-miswet twil. naqrax. Ġojni ta' marzu jagħmlu ħafna li wkoll. Il-ġarġir. U daj bsin iżoqqu la safar Daj bsin iżoqqu la safar Il-Wild Rocket, il-ġarġi. Ma' rocket huwa. Hemm ħafna tipi ta' ħaxix li la safar jiklu u anki minn ibridja, daj murġi bis-salvaġġ. Ġifieri fil-mansab daw tinkoraġġuhom biex jikbru fin-nofs tal-mansab. Tibda s-saqif għawissu biex ta' Ottubru jkollok il-ħaxix, ma tagħmel xita bad mhux ħajkollok xejn. Inti mhux il-ħaxix għadik, inti tidu l-fjura. Għax minn hemm ġossama l-fjura. Il-fjura jara. Tifhem? Ikollok balla ġarġer bajda. Jew ġarġer isfar, allura l-asfur aktar iġi attraktiv xi ħadd ħadiklu inti ġol ġarġir, jgħetem l-asfur jkollek. Issa kif tiddeċidi għalli ma' asfur tispeċjalizza? Għax inti jekk għamilt pereżempju s-siġar, ġojini ma tantx jużbu. Eżatt. Skont il-namra tiegħek. Mbagħad għandek oħra, għandek post pereżempju għandek ġoxxar. Mhux kull asfur Le. Pereżempju l-ġojin ħobb ix-xari, ħobb il-miftuħ. Mhux kull asfur ħobb is-siġar. Ħobb ix-xari, ħobb il-miftuħ il-ġojin. Eżgur. Imma jien jekk kien dalettant ta' żebbuġ, mhux ħammel nożgħu ġoxxari. Dak siġar. Imma sib dalettanti li japprattikaw ta' żebbuġ. Issa ħallek jieħu hekk rasponsu u ġiex tigreden miegħu. Imma moħħu Jew jkollhom il-post. għala skuna ta' żebbuġ ikollu posta jepalja. Jew ikollu ħajtu organizzata b'ċertu mod. Li jista' jonsob sija fil-ħodu ma jistax Jistaw dik teżisti Għax tażebux ma' seb jonsob sa' 8 u jitla. u jitla. Għax tażebux il-bira ma' seb tiġi. Mbagħad għaw minn jonsob sa 8-9 ċertu mansab li u tajba tażebux. Mbagħad isalma jmur ġoxxari. ċaħġa sinju. Meta n-nassab jiddeċidi li jfassal il-mansa, jaħseb li ma direzzjoni jaqbilu jagħmlu. Le, ħanajdu, skont, għax jekk kun art ġdida, l-art ma tafiex. Inti l-art ma tafiex jekk tak biċċal għax ħadd jgħidlek għamel mansab. Il-post ma tafux. Normali tagħmel mansab jew tagħmlu b'xiken ta' xirieħ, per eżempju, mħajt hemmhekk, mela ħanamlu għaw ħajkoll il-ken tal-majstral. Qed tifhem? Għax l-asfur ken iħobbu wkoll għalkemm jinżel wiċċu ġorrieħ. Imma fejn joqgħod jipprova jsib il-ken, qed tifhem? Imma ġieli jsir li tagħmel il-mansab hawn u tinduna ikun hemm naqra ħofra hemm li jiġi min jiġi intafalek hemm dik il-ħofra. Għal x'jiġri? Ikollok iddawwar ixbiek. Dik l-erja hemmhekk iridu l-asfu, qed tifhem?
U iġi mux dawa darba, kalli għalqa ġiviri minnaw in-nannu tal-nannu kallu ma sabaw. Minnaw ġijaw, minnaw ġijaw, minnaw sar joħorem. Għettifem? Un induna xie super-razzi fl-art. Il-super-razzi, mwaħlin ġol blat, tejta għamna kien għaw mażab, nannu kien għamlu. Dejjem varja. Għettifem, mux tibda tinduna, għetti tamel snin, ta' mux f'sena. Għettifem, tibda tinduna bil-rafu juqodlok jem, bil-risfel juqodaw. Darba l-post kien hemm merba. Imnasa, Komuni Ifimni, kollok erba mnasa, pillu ma tistax tamil dik il-sija. Imma qabel kienet issir inkalli tlieta. Kelli per eżempju mażab hija tal-ġojin u narmaħ kollu bil-ġarġir u bil-bsin u dal-affarijiet. U bakka li mażab ieħor kont narmaħ biex jew għali ekru għadda żebbuġ. U kelli ġissi ġiliet ma din-naħar kont armajt lilu, u kelli ieħor bil-reħisfer kontra ma tmur narmadak. Kienu tlieta armati u bas kont fejn ixfresh la safarijiena. U meta tkun fuq il-ġebla, it-tlieta jkunu. Taqlibhom it-tlieta. U bit-taħrik it-tlieta. U bit-taħrik it-tlieta. Biex ngħid hemm ma semminix ġoddura fejn kun hemm il-mażab hija dura tista' tkun kaċċatur ukoll. Però ta' mażab tinara biex ikollha kanal fin-nofs. Fejn ħad tixbet il-ħabel. Kwa jkollok dak il-kanal. Għawek, għawek. Ta' jider għawek. Għaxur ġbit li t-jaddi biex jimkien. Min feħħeklu l-lenet tat-taħrik u l-qbula. Dik m'għandix kelma, u dik il-toqba. Ġol kanal. Ġeli, Kanal jgħamil xi elba xi ħadd jgħidlek ħriġt minn ġol kanal. Flok joħroġ mill-bieb, jgħaddi mill-kanal bil-ġet. U jgħu nofs id-dura u Jwaqqa nofs id-dura nofs id-dura. Dismajta bil-eċitament. Tilkom l-nassaba bejnitom jgħodi jkun għara xulxin. Għal dik labja, għalab id-dura u somma. Għawija, lebt id-dura ġeli għalab jaqta ġbit. Għabel kienu bil-ħbula. Tant kam jiġbet bis-sajt li tagħmel is-saħħa minn arbatrit dara daw l-ażaver. Bis-saħħa li jiġbet jaqta jew jaqatalu il-ġbit u jibqa' sejjer għal daru jdur kollox. Jaqata kalament, jaqata bolla u żejrin. Tudux naqdu naqra fuq l-safa. Fuq li tajdinna, fuq li tajdinna. Iktar drittu. Issa jena ġbart naqra safa. Issa bajna bdu mill-tala. Tibda mill-tala. Issa titnajdu xaġa naqra fuq ġibi, għaw? Semmuha ġibi. Għax di fil-fat bdiet kollha, il-tifel ta' Michael ġibi ta' fuqiltom, ġibi Grima, artist mustaċċu, ta' Rubber Bodies, Collective. Ġitu dil-idea, sabxie sanilu? Sanilu, mux sanilu, sanilu. Ġitu dil-idea li jgħamil Song of a Bird semmijaw. U ġab l-papa tijaw, l-Michael, għaxa, biex taqtaħa fil-twila tal-istoria, ma ġimmi kien il-nota li l-papa tijaw, meta jkun qed jaħdem fuq ix-xogħol bħala ta' pizzar ġifieri. Ma jmux jisaffar per eżempju tal-Beatles jew hekk liktar, ma jisaffar bħal ġojjin, ma jkun kważi qas ikun jaf. Biex tajt, jien għamil dejjem ħajti kienet bil-insib. Biex najtu kol, missieri ma kienx dilettant tal-insib. Missieri aħna minn dilettant tal-insib. Jiena u hija. Li ġara konna nusbu għal tal-bejt, namlu ħawt, tal-bejt fis-sajf jiġu jxorbu, u bdejna b'xibka. Min xibka, da tagħmel xibka jiġu jżorbu tal-bejt u taqbad tal-bejt. Dak iż-żmien konna tfal. U baġġi xbiek, bdejna rridu xbiek, għal konna nafu li jeżisti xbiek, missieri ma kienx dilettant. Ġab ħabib tiegħu minn fuq ix-xogħol, missieri u għamilna xbiek l-għala. U bdejna nusbu jien ħattart. Bdejna nusbu flus ma kenniex. Missier mhux ħajtini, għas kien itini biex nixxi pasta, għazda pora biex nixxi ġojin, jew verdu, għavolja kien solt. Imma konna nagħmlu għat tfalli aħna. Konna mmorru għand nassab, ngħidu li tina ġojin in-nisa. U dak tfalli konna kien itina ġojin in-nisa. Konna mmorru l-Garzella,
Najdu l-garzella, ma nafx, tifimni, misbla. Dak iżmin kun najdu l-garzella, ħattat. Kienet per all woods and steel. Ekkun najdu l-garzella. Insibu xi gaġġa mkisra, nirranġawa bil-wajer, bil-pissipella, u nitilqod il-ġojna ġofija. U konna mmorru nosbu jina u ħija għandu nofsija ġejjin bil-gaġġa, xkull gaġġa taqseg biex hemm ġojina ġofija. Ma dik kien dejna nosbu. U għamilna żmien, ġifieri kbirt, u missieri, ommi kienet tibatu biex iġibilna l-ikel. Għax għandna bil-ġen, nqommu fl-erba ta' filgħodu, il-gabbju u l-lasti, bħal-mat li konna nġorru kollox magħna u nitilqu bil-mixi. Minn ħattar, konna għot fit-tiq tar-rabat. Konna mmorru ta' fġieni, Fair Flower Power, jew taħt għali, fehem dik il-Fnisja tal-Mirakli, bil-mixi da, bil-gabbju. Issa hekk dit l-istajjeb. Tajjeb, hemmhekk Michael, tajjeb. Malta Marzu konna mmorru ta' Marzu. U missieri kienet tibbatu għammi mur ħedillhom biċċaħobs dawk, jew ħedillhom xi ħaġa. Għajk ma ħadu xejn magħhom, konna hom mhux il-ħobs, għaddejja l-ħobs. Insomma, u kien jiġu darba missieri inserta kien Marzu, konna fejn tal-Mirakli hemm, u ġieħ dejja u ġabli spagetti. Għadem fil-spagetti fuq iġbi, ma nistax nieklu nosok. U għatlu uqgħod hemm, fuq ġabla lem minnu. U jiena u niekol ħabtu l-qasafar, missier ma kien jaf xejn bħalhom. Ma kien jaf xejn. Għetlu ħarrek, għalli x'kan għamil. Ġbitlu t-taħrik jenu da ġojn rjedu Beginners luck jgħidu l-għadik. Nizlu kolla ġewa. Għabati ġbejta dik njaf li naqleb, insomma. U għaleb, baqa bil-qedem, jħriġ nġroġ la safar. U għetlu, battom is-saba ta' għalli dak kif nizlu jisom rokis, jisom ġebel. Bellaħ. La għada ħada li fuġi miegħi. Ek beda nżob missieri. La għada lif, jew sitt lif xħax ma nafx. Imma ġemijaj. Ġejon sob miegħi. U jħad pjaċiru missieri għed miegħi. Għaddifem, u għarġajna rajna xi darbtejn il-ġojn, rġaqba xi tliet oħra. U raġġa kif għamel, istanna konna morru bil-mixi, għasmu ma kien wassalna. U bad kien ħamasa bħad-dingli, kellem il-xaħat, kien jaħdem mal-up-to-date, kien jaħdem il-waiter, ċertu kumpanija. ħaddingli, kellu biċċa rabemmu, ħadna biċċa ħaddinglu, bdejna talaw ħaddinglu, bdejna ek beda missieri. Issa Jimmy, naturalment, mhux nassab it-tifel tiegħek. Jimmy kien jiġi miegħi. Imma issa m'għadux nassab. Le, m'għadux. Imma Jimmy l-interess tiegħu fija għax naturalment bħala xinna ma bħala danza u hekk. U interessant ħafna f'affarijiet ċerta teknika tal-ġisem artistika u hekk. Sorry, ma jliet. U daħġa, jiena mbagħad għal-majt kanna bla safar, kanna kontu minna soq ma missieri, u hekk meta żżewwixt għarmajt l-armatura tiegħi. U l-armatura tiegħi kienet fil-garax. Kelli xkafef bla safar miegħi. U kont naħdem hemm. Spiċċajt kont naħdem man-nies, tlaqt. Għax ma stajċ nonsob u naħdem man-nies. Ġejja l-istorja. Eżatt, għallek ġejja. U spiċċajt għat naħdem għal-rasi. Ħalli nqum xin irrit, imma nonsob xin irrit u naħdem xin irrit. U kont bil-familja jien. U kelli 3 tfal. U kont imur nonsob u naħdem. La safar kienu ħdejja. Meta tkun ix-xemx noħroġhom, għax kelli bitħa fej il-garax, kolħat janni hemm u jisaffar u jew kellha ħdejja. U jiena nisma' sponsu njajat, najat palu. U jirrispondini. Daqqa jirrispondini, nisma' garden, u tidra għax drajt ma la safar. U tifel tiegħi induna. Li jiena najat bħal kolinkwa sfur li nonsbu għalih ħanajtek. Tifel? U jiena dali kienet xi ħaġa bħal ma tnitkellem magħkom. Ħafna nassaba, jgħam. Eżatt, ħafna nassaba l-kapaċi nsafru. U t-tifel induna li jenna kapaċi nsafar, darba għalli namlu bieċa xorta, namlu bieċa drama, għalli darba mux kolħat t-saffar. U għed mux kolħat t-xħat infinta, mtaf kif l-umma t-faller, xaħġa ġdida. U bdejna minn emmek. U kien imsiefer, u kien jgħamil li isma, prepara xaħġa. Ara, jekk ikolli nsaqsik, xfiħ l-insib. Fuq il-telefon da. Għax u għad jistudja barra. L-Olanda. U minn hemm kien iċempi li għedli, jekk nsaqsik xinu s-sabieħ. Xinu s-sabieħ tal-insib. S-sabieħ tal-insib xinu. Kien naf. Tqom fil-ħodu, martonsob, ħadd termos kafja, ħobza tal-Malti,
Kien jirrekordjak ukoll. Issa jien ma konx ta' għet jisaqsini biex jippreparani. Ta' parsi għedha la fej. Fil-fat kienet jirrekordjani u għet jaħdem il-parti minn għar ma naf. U daqqa nixbeċi wahda biex titkun taf kollox. U sejri, ekk kollok il-saffar bħala skorru, ejwa, mux jekk. Kienet jaħdem il-parti, għara fit-talent ġofija, fimti xirrit najdlek, u ħareċ. Surina, għamaj kien tal-safar. Biex naqtaħħa dik naqtaħħa interessanti. Ma bad Jimmy insomma fl-aħħar min-naħħar għamel 5 serati, 5 5 minnaħa, 5 serati. Waħda u biex warba ma. Novembru, Deċembru li għad. Ottubru minn Novembru, Novembru. U ġabar ħafna nis, l-aħħar waħda kienet il-Verdala. Bekk il-tajna mkarri, kien ħafna nis il-Verdala, il-Palazz tal-Verdala. U f'daw il-serati Michael u Lewis isaffru u Jimmy rama mansab isu speċi stilizzat u hekk. U mbagħad Jimmy jaqra poeżiji u affarijiet li kiteb. U żomma, vera affaxxinanti jiena. Ħadd jaċċir ħafna jiena. Issa hawnhekk Michael u Lewis bdew isafru bħala safar. Issa veru intom iktar fil-lingwaġġ interessati mill-tisfir. Imma fil-każ tan-nassaba t-tisfir huwa lingwaġġ. Imma meta qed tajt il-lingwaġġ tan-nassaba, m'intix qed tajt biss il-lingwaġġ tal-kliem. Qed tajt il-lingwaġġ tat-tisfir. U n-nassaba skanta, jiena pereżempju anke tmur f'ħanut tat-te, ikollu nassaba tidduna. Għax bej te u ieħor. Ma jkunx jafu. Ħaġa tiġi ġo fihom. Saffar, anke jkun fuq ix-xogħol, pereżempju, tiskanta kemm parti minn ħajjithom. Titna nofta ta' safar. U nispjegawhom nagħna. U jekk għandek tikka sampel żgħir insomma fidejk. Da huwa sport ta' jduru ta' żebbu. Rej ma tantx taħseb. Lejla naf nisaffar. Jiena naf imma mhux ħanamilkom għax taf ħafna żjed. Meta taqna naqqa subajk is-safar li żjed rej. Kien hawnhekk għalli għallimni nsaffar, qed noħroġ subajk daqqa ta' martellu ta' x'kemm Meta jinqatalu l-ġbit li kelli. Di għasfura ta' żebbuġ, għasfur sabiħ ħafna huwa l-ikbar għasfur bħala finċ huwa l-ikbar għasfur ta' żebbuġ. Naħseb u xekket ma jitsewhom tal-għana. Ħafna dilettanti jaffaxxinaw dal-għasfur. Da jiġi kmieni fil-ħodu, mhux kmieni fid-dlam. Da jpassi anke fid-dlam. Mal-lejl. Jiġu mal-lejl, jisbaħaw. Lajta mhix speċjali, m'għandix lajta speċjali. Ħofinċ jgħidu l-Ingliż ma tax nafhom. Lajta tiegħu jisab tapit ir-ross, lajta tiegħu u jitsekzek. U jitsekzek. U jisieħ. U jisieħ. Bħal pit ir-ross. Dan l-aktar asfur li ma nagħmlux jien. Imma insomma nista' nispjegawlkom. Diffiċli ta' tagħmilha veru. Bħal pit ir-ross. U jitsekzek ukoll. U għandu għajda, jitsekzek. U jisieħ. Le. Qed jagħmilha. Faqqa wkoll. Meta jaħbad, asfur, meta jiġu qrib ta' xulxin, ifaqqa. Ma nistax nispjegalkom di. Qed jagħmilha. Meta jagħmilha b'xi tapp, min qed jagħmilha. Le bħal. Għandek xi sinna nieqsa. Minn hemm meta toħroġ is-saw. Għax diffiċli biex tagħmel, faqqija diffiċli biex tagħmilha. Mur għad-dentista Insomma, dentista, ma safarx iżjed inkella. Kif? Jiġu ħdejja, nkun ġoġni. Ta' żebbuġ? Le, ta' il-Peter Peter Ross, da l-istess sajta jgħid, ma da kbir ħafna. Jiġi. Issa l-iktar plossiva ta' żebbuġ. Faqqa, dak ngħidu tfaqqa. Diffiċli tagħmilha, anke s-sir diffiċli. Għax U Janni strap, Janni Bax, imma ftit li Janni. Di mhux għall-għana l-preċu tiegħu. Le, asfur sabiħ. Asfur tal-għana, imma ma jaqbduħx għana. Jaqbduħ għax sabiħ u intu taqbdu ġennek. it-titira tiegħu bħal daqquqa jiġi jinfetaħ jiġi mill-loli, jinżel jinsimgħu il-xulxin daw immens.
kollok per eżempju tlieta minnhom ġoġ bik intibda maħbutin jgħajtu u ma tistax taraħ. Ikun qed idur nawsa ġossema. Ma jiġi wkoll jiġi mal-ġurnata, ta' naraw. Ġili anki wara s-senar deru. Jiġi mal-ġurnata. Ikun qed idur fuqhom qed jieħu rieħ bħal met ngħidu kien qed ifittixhom u inti għadek minn tixtahom battarani jisu bilbla, jisu ġabla, jinżel jieqaf jieħu nnifs. Issa interessanti. Sabiħ ħafna. Il-maskila u jinżel. Imma di intom asfura tajdula. Ija, di asfura ta' zabbuċ najdu. Asfura ta' zabbuċ. U ġilli asfura ta' Tasew jinżel bħala asfur. Asfur. Mhux bħala asfura. Le, Irrelevanti. Le, ma asfura mux ix tkun mara, ta' le, għanna najdu l-asfura di. Le, mux ix tkun mara. Iġveri, jgħid pal-għani. Għax asfur u għakulinku asfur. Eżatt. Ek najdlak asfur. ħatmur li għalla safar L-ispeċi, kolla. l-ispeċi. Immeċ najdlak asfura, nkun għat najdlak għal dik. L-ispeċi. Mara u raġel. Minn ma jita zabbuċ. Eżat, proset, ġibni għalija. Għax huma ma jgħidux, per eżempju, rajċa ġewdu rajt asfura. Asfura tfisser ta' zebbuċ. Eżat, tajt asfura, għet isemmilek ta' Ma zabbuċ. nafx għaliex di, għat ma fim tajjeb. Imma diki, għaxek najdlak asfur. Tajdlix asfur. Ma għaliex għaliex speċi. Imma jgħet nitkellem jgħek, per eżempju, najdlak batta asfur. Xast, għent tajdlix asfur. Imma tajdlek batta asfura, naf. Batta zabbuċ. Jista' jkun ħafna drabi il-bitu għan nisa. Daw ta' Jista' zabbuċ. jkun u kollek. Jiġu ħafna. Imma nadu għas l-sponsuri u kol taqbad ħafna nisa. Imma ma jidu sponsuri. Imma dak u l-fat, dak tajt asfur, batta asfur, dak li jkun ma fejmek xal ta' zabbuċ. Le għaddek li forsi ġeja minn emmi. Xem bizziet. Dan bħala asfur isu ta' xema, nishtiju tara l-koluri u l-għamla tiegħu isu ta' xema. Dak huwa raġel. Il-mara daldu l-kannalla fuq rasu, il-mara ma jkollix, kun griża. Ir-ras tiegħu tkun griża. Il-munqar meta jkun iswed bħal meta dak, ikun asfur bin-namra ngħidulu, il-munqar ikun abjad meta ma jkollux namra l-asfur. Da jiswiet jiġi bħal blackberry. Da zdid dal-asfur naħseb, u zdid. Da 500%. ftit kien qabad ftit. Però Il-population fl-Europa 500%. Pero tattika imbidlet totalment, għax qabel dan fit-tfoliti jien kien josbu l-busket, salib tal-olja, il-ftit fehem il-balal tas-siġa. Illum, kull nassab għandu waħda jew tnejn, għax saru jgħabu li Xar ġili rajt jien. Għaj, eżatt, imma qabel kien josbu pal-ġujn u diġu da z-zabux miegħu. Dak raj dal-asfur. Eżatt. Bħal-gallina, u keret. Eżatt, da żdied. Ħajġu bi. Żdied dal-asfur. Fil-fatt kien jixtru anka 30 lira qabel. Anki jizjed nix tal-passa 80 xtrajtu. Lira Maltina. Lira Maltin, tal-passa. Għaxi, ikke kollok 5, salvajtom minn sena l-oħra. U kunna nassab dek, għabat wahda tal-passa, dawk il-5 tijak ma joddu xejn. Kull wahda li tiġi fur fuq. Għaxajta ġdid. Allora kollok għandek kam għandek, jekk għandek wahda tal-passa, inkalla miex ħatibda. Għajkollok mordixxi wahda tal-passa, ġeli 80 xtrajta. Ekra, 45 Maltin xtrajta. Ekra da sekfija. U dal-prezz jitla, speċjalment jekk jibdew għaddej. Il-bidu, għax ma tixxiex wahda fil-bidu, bat tad il-passa ma taqbax wahda. F'daqqa jitla l-prezz Da ġili. sekk, Veru f'daqqa. Eżatt. Għax tibda timxi l-kelma li Anzi, għaddej ta' anzi, U jekk ma Malta jkollokx- għanna għajdut li forsi veru kol li xin jibda l-insit. Daw li kollom la safa li tilqu 2 jew 3 biex ġennu Għajċennu l-gulħat. li tilqu 2 jew 3 xi kollu 50 xi bieħ, ġifieri mhux ħajħossom, u ċaqlu ta' żabbuġ, kollhom ma mhix waħda ma ġejja tistana ħajġu. Tmur tixxi waħda ta' żabbuġ. Tajjeb, Da ta' fuq. da l-sponsur. Sponsor, du għat mill-favoriti da. Sabiħ ħafna. ċafinċ bl-Ingliż da. Sponsur għandu l-istess tlatajtiet, kull għasfur għandu tlatajtiet. Biex nispjegawhom għandu l-għana, kif janni, kif jaħbat u kif jgħalaq. U xek, kellet waħda. L-luqja xaħġa oħra. Tlatajtiet. Għajdinna rej, kif xtajt Jena nafat pempin għana u
L-elo għatbu Kull sajt. asfur, ma kull asfur. Imma l-elo għatbu sajt għall-sponsori. L-elo Le mhux għall-ispor, kull asfur għandu 3 tajtiet. ġetajtiet iva. L-għana, Nassaba jvarjaw bejnietom, ta' normali. Għara jena tal-sponsor nafat Pempi. L-għana u dik il-softa. Dik. Ma nafx jedu la dik. xaħġa differenti. Imma il-kelma elu iktar isni nassoċja mal-verdun zgu, mal-ġojjen zgu, Ma parel. ma parel. Ma isu mux mal-oħrajn. Jalaq biex iġi. Jalaq biex iġi. L-elu Jibda l-lajta. ija jita, isa, palma tal-kanali għamil twi, dik twi, ma nafx namela sewjen. Dik l-elu. Il-verdun jgħamela, il-ġojjen jgħamela motiħor, motiħor imma. U dan, ġuri da xajti ta' Dan l-sponsor għandu lajta di. Soft, di għajta soft. Jirrispondu xurxin. Di lajta. u meta jtilu konċi. Meta jtir i-pen, dik ma namilix 100%, Lewis l-aktar li għamelu dajba. Imma biex nispiega ruħi. Hemm waħda di soft, lajta soft, u bat għandu t-pempina, u bat għandu l-għana. Jani, joħroġ dik lajta fit-tul u b'saħħitha. Sponsor aktar minn ieħor. U ebda sponsor ma janni bħal ieħor. Dialetti. L-safar għandhom id-dialetti. L-istess teorija imma ebda sponsor ma janni bħal ieħor. Le għandhom dialetti definitely. Partijiet differenti ta' fej kullu jbejtu, ta' anka ta' bosk l-istess bosk, ma jgħamux eżat l-istess. Ġini ma tismaħħawx, ta' tittamel il-sonograf biex tismaħħaw, biex tidduna. Ew xaħġa oħra madnijiex, la safar. Semmejt bil-kelma inti sonograf ma nafxie, ma tantx idħol f'dettalji. L-asfur, m'hemmx għalfejn jisma' l-asfur, jippikjaħ bħal radio. Ma nafx hemm kelma. Ultrasonic. Hemm aspett mill-għana u mill-ajjat li huwa ultrasonic u ma jisimaw. Bħal radio, Għal frifet il-lej. kif jittransmetti radio? Radio jittransmetti u inti tirċievi ġo radio tiegħek, le? Qed ngħid sew? Waves. Waves. Iħoss ikun jaf li ġej la safar meta għadu mhux jismagħhom. Ja ma kunix nisimgħu aħna. U provat, le, l-asfur. Provata xjentikament, tistan ferkom. Le ma dik xaħġa. La safar jużaw il-magnetic field tad-dinja għal-migration. Imma li qed jirreferi għaliha hija Waves, mhux jisma' la safar l-oħrajn, iħossom. U jħoss bekk naħseb li nużaw il-kelma. li jena kif nafajin huwa li hemm aspett mill-għana ta' kull asfur li aħna ma nisimgħux, li huwa ultrasonic. Issa huma ġieli, huma dak l-ultrasonic, il-parti ultrasonic tal-għana ta' xulxin jisimgħuha. Hekk nafajin. Frifet il-lej tfal jismaw. Di provata. Ma li tara isu l-20 ma tibqax tismaħħom. Ġifieri għax il-range tiegħek tal-frequencies tonqos. Tara ma tixjej ta' nisbiċċa kważi fi xejn. Imma u la safar jista' jkun ikollhom stainless. Di rajta dokumentarju li ġi provat fuq il-bawla. Għax il-bawla biznieħ, konna nitkellmu fuq biznieħ. Il-bal huwa asfur, tikkrossja żewġ safar ma' xulxin. Mhux qed ngħid tikkrossja Verdun ma' ġojin ħanajtek. Tikkrossja Kanala ma' Parell, jew ma' ġojin, jew ma' Verdun, Kanala. Issa meta faqqas dan qiegħed bej Kanala u bej il-ġojin, jew bej Verdun. Ħaniftehmu tajjeb. Da meta jitwieled ma jafx kif se jgħajjed dal-asfur. Jekk inti għandek par Vrieden, ċintajjar dal-asfur taqdu tieħdu fejtit fejn ma smaġa safar u ħajajja bħal Verdun. Mhux ħajtfixkel. Id-dealet tiegħu jaf x'inhu. Imma dal-asfur meta jgħidu bal ta' ekru ta' gardell, da ma jkunx jaf kif se jgħid. U fil-fatt jibda jgħajjed kieku raġel jibda jgħanni imgerfex. Ma jafx ħajajt. Issa dak taqbdu u tieħdu fej ġojin, jitgħallem bħal ġojin. L-semmaw jitgħallem, jekk ħad tieħdu fej gardell,
ħajsma l-gardell u jibda japprova jgħajja bħal-gardell. U għek jitgħallem. Issa dira jipprova jien, dokumentarju. Naħabba daw il-waves li ngħidu. Abdu bal, għadu kam tajjar, għadu ħajibda jgħajjat. U għamluħ ġo garax. U għamlulu li jitfa l-waves. Ma nafx taqbad tajlu. Naħa, ġo garax ieħor li ma jisma' xulxin, ma jistax jisma' xulxin. Għamlu mikrofon u għamlu verdum. Fitni, dal-bal kien ta' xi ħaġa oħra. Sorry. Kien ta' xi ħaġa oħra Lewis Champion. Qed nirrispondi jekk fuq xi jiġi. San Champion. Ija ġo garax, dal-verdum għamlu ġo garax, fej għamlu mikrofon u transmettew ġo l-garax liħor il-verdum. U dan tallem jgħajb bħal-verdum. Provaħ bastur ieħor, bekru u tallem jgħajb bħal-ekru. Mela da, qed jieħu minn ġo transistor lajta tal-asfur, ek rajta provata jien. Ġifieri mhux kemm jismaw ma jismax, jieħdu l-waves. Da xtajdulu? Sun salvaċ. Bil-Malti ma nafx jgħidulu. Bil-Malti Sun salvaċ. Jista' jkolli għandu isem. Jista' jkolli għandu isem. Dak jgħidulu sponsor salvaċ m'għandu xaqsam xejn. Ma lajjat ta' sponsor. Asfur differenti Jgħajat iġaħġaħ l-aktar iġaħġaħ. ċek jisu anke Janni. M'għandux ma jgħajat bħal-sponsor. Sponsor Janni ġaħġa, jisu ġaħġa ġibiri. Għaxa maskur jgħidu ġaħġa. Maskur jgħidu ġaħġa. La ma iċċek da iċċek. Ek jgħajat, anke la Janni. Darari mux kom. Naf kif Janni. Ġili ġew ta' Kelli. Ġili ġew. Sal-oħra ġew ħafna minnhom da. Ġew, Kienu ħafna minnhom s-sena. Dana favorit? Dak il-garden. Dal-garden jgħidulu. Astur ieħor tal-istampi mhux kbir. Għamilta tajba darba li Tal-garden dak għajta ħafifa għal-garden. Da jgħajat itzep ngħidulu għandna. Dik hija laqlajta. U jaħbtu fuq xulxin bit-tsebzib. Iku għawlu noqdu naħbtu fuq xulxin. Bit-tseb tajt rej ukoll? Ija ngħidha Għax di taf kemm varja bejn assapu jew. Mux jgħidu, xiem xajt oħra, jista' jkun hemm xajt oħra. Dak Kemm x'nuża jien. tismaw u tam u. Ma da ma tistax tuża tant. Għax huma għana ma topejx. Xi ħaġa oħra. Għajta fina, tsebziba. Skont lajta. Għax hemm diversi. Ma spur sabiħ, janni ħafna dan ma tiqbad janni bqa' żejjed. Ġili anka jtiri għamilha. Kalla safa jtiru. Jtiri Xaħġa oħra? L-apparell. Da żgħir, iżgħar mill-gardell. Taf tagħmilha di? Sabi, nafna minn minn għad diffiċli. Max, ma tkunx għaddej. Għajta fina ħafna. Taraw naqbad. Dila. Biex ħanamela. Għax iżarżaq naqra aktar. Diffiċli biex tagħmilha ġimgħa f'xi siġra fl-għoli. Dan, hemm xi ħaġa li ma naħsibx li tafuha. Dan l-unika sfur li jgħajjat bin-nifs il-barra u l-ġewwa. Lajta ma jaqtaħħix. Da jibqa' sejjer. Jibqa' sejjer bija da, jibqa' sejjer, ma jaqafx. Jieħu n-nifs isaffar u jarmi n-nifs isaffar. Mhux bħala sporjor, sporjor jaqaf jieħu n-nifs. Tifhem dan l-apparell safejna pjen kif ġejt magħlek. Għax jista' jkun minn qalli jien minn ixxi studjuż, imma minn qalli delettant u ekku, vera, da kif sejħu n-nifs dal-asfu. Jibda jgħannu jibqa' sejjer. U minn qalli dak jisaffar jieħu n-nifs u jarmi n-nifs jieħu n-nifs ukoll. Da favorit tiegħek rejna. Da l-ekru. La jena ġojin. Ġojin. Da l-ekru lajta tiegħu sempliċi. Siski. Jirrispondu xulxin. U Janni wkoll. Janni bħala apparell
Imma m'għandux jaqsam ma l-apparelli, għani aktar fit-tul. Daw żdiedu wkoll naħseb. Zdiedu, li huwa lek, zdiedu. Daw żewġ safar ta' żebbuċ u lek. Passiġġar. Żewġ safar li zdiedu. Daw kienu għana nafu kull 7 snin jaqtaw passa. Ejwa, hekk. Issa saru kull sentej. Zdiedu. Żdiedu. Naħseb għax titnejt is-siġar. X'inhi raġuni ma nafx? Passiġġar. X'inhi l-espressjoni jaqtaw passa? Jaqtaw passa. Jaqtaw passa. Tiġi senietum, il-kelma propja senietum. Illum senet, dis-sena ġit senet il-Verdun. Issa l-ora kienet senet l-ekru. Taw passi ġej taddi passa tajba f'daqqa. Eżatt. Jew il-bira taw passa. Jiġu bl-abbondanza, jiġu kull-jum, xikun ir-riħ ta' rom xorta, meta jgħeddu dis-sena tal-Verdun. Għax ikun xikun ir-riħ jiġi l-Verdun. U bat jagħmel 3 snin, 4 snin, ma tara xejn. Jew tara ftit. U tiġi sena ta' skur ieħor, kull sena jista' tkun askur ta' xi ħaġa. Kull sena jista' tkun askur ta' xi ħaġa. Dan ġojin. Ejwa, insomma. Għamana għazzajjadna. Għax da jkun aħmar f'Marzu. Ħaġa ta' Fil-fatt nassaba jgħidulu ġorjin ta' Marzu. Ġojin ta' Marzu. Jkun aħmar, sidru. Dan ikollu ronfla ħamra, fuq rasu għandu ronfla, ma tilkomx l-apparellu li għakru t-nej. Ronfla. Ronfla. L-ekru raġel għandu ronfla sewda, barra li kollu l-pinel suwet u koll il-raġel minn mara tkun ħadranija kolla. L-ekru l-għajna qabel dan kollu ronfla sewda. Tużarek ronfla, Jinandu għahda għara jgħidu l Anke, nġbuħala Biex fidna ronfla. Dan għandu ronfla ħamra fuq rasu, il-ġojin t-ottubru da ta' marzu. Il-ġojin t-ottubru kollu t-tikkek. Xorta jkollu naqra, u l-aktar li kollu f-sidru. Imma da jkun tal-istampi. S-sidar tiegħu ta' marzu jkun veru sabiħ. Ma nafx u miex l-istess ġojini dawli. Kulħadd hekk jgħid, imma ma nafx kemm huma. Mbagħad jeżisti varjazzjoni. L-istess ġojin xorta. Jidru tal-erba bjanki. Dak ħadrani, ikun safran. Ikun safran. Flok l-aħmar. Xejdulu tal-erba. Tal-erba bjanki jgħidu, erba bjanki. Ma nafx. Jindemek nafa. Ma ekku, veru, u jazistu, għax rajt. Isek batmara ma jkollux dak il-lajn. Ma jkollu flok Kun bajda, bajda. Tal-erba bjanki. Tal-erba Għam bjanki. taf ta' mela di tal-ġojin naħseb. Jibsa tal-ġojna ma somma niprovawa. Da jgħatem għajta sabiħa u koll fit-tul janni fit-tul u jaħbatu differenti. Minix eżat bħalu, imma dik l-għajta tal-ġojin issa għandek ċe ġofija. Għatifem? Mux bħal-verdun għandek il-vi. Da għandek u jgħajat fit-tul ċin fettillu minn dik l-għajta kolla itawwal u jarġa jitla. Naħseb l-luq inti daħħalt issa, daħħalt u għaluq. Lan, l-luq, ma tajala, itawwal. Flanja u kollu kollu l-luq u koll. Ma bitprendiex minn dik l-għajta jaqa dak il-level xin jgħala. Jgħidu nassab tajjeb kemm jafaq ġojini, veren? Kif kollok ma sabbaġġojn iħdu għahedhom. Għaxin kelli, skont il-post. Skont kull asfur għandu t-tattika tiegħu, kull asfur għandu t-tattika tiegħu, kull asfur. Il-ġojna naqqa diffiċli xu naqra grixti, jaħbulu la safar, ġili jikxaf il-gabjetti, jiġi biex jitiku. Jikxaf Jikxaf jinduna. Jinduna. Ġirek il-nassa, per eżempju, bil-wiqfa bizbal u jara safar, jikxaf anki per eżempju kunu qalbu fuq ħaddieħor. Kun qata teftifa, qed tifhem, ikunu 10, qeleb xi ħadd fuqhom u ħalla 4. X'inġu fuq mansab ieħor jifraħ blajjat imma jinduna li dak huwa mansab x'intu reħ it-taħrik. Jgħidda bħalma kellha qabel, ġejja ġiċċajta. U jaħrab jiġri. Idu, jgħid ġara. Nejdu ħżiena. Kien ħżien prosi. Nużaw il-kelma ħżien. Jew għandu l-lib. Najdu għandu l-lib biex kun qeleb ħaddieħor fuq. U tiskanta. L-asfur jitgħallem malaj.
Ġili jieġi għasfur ikun wahdu, mux ta' teftifa jew qata, ikun wahdu. Id-dur ma ġbik, mur ħdej sħabu kolla, l-emmolaw, ġoġbik ma jitħoċ. L-għaxtur taħrik, ma jaf li għabbek, ek ħajjen fesaw bum. ħajtalaw balasti biex jimkien. Għattimem jitallem l-asfur, jitallem. Dana favoriti ieħor. Da Verdun, sabiħu kol ħadrani. Verdun. Għandu l-pinen sofor, għaxem mekkettaħ malu. Kemm l-ekru u kemm il-Verdun. Għandu l-pinen sofor u mun qaru jiswitu kolla. Jibbjat kontra meta fil-binnamra da. Mun qaru jibbjat. Meta jkun iswet mun qaru ma jkollux. Kontra l-gardella. Kontra l-gardella, xizgħedu kol. Kontra. Blu isi. Blu iswet jiġi. Il-Verdun għandu lajta, wes, terter, u jitsamtsam meta jibza. Meta jibza, s-san femkom ġiri kunu diħli, u najtu tsamtsmu. Jaqdu, wieħed minnom jgħamil. U kolla jaqdu jitsamtsmu għaw għaddejn. Wieħed jisu alarm, jtijom alarm. Jow iġaxxu, jġiri. Sej, muġek nafata. Ġiri ġaxxu. Jien muġek nafata t-samsim. Bit-samsim taqbad il-vriden. Ejju għaddik it-samsim. Imma t-samsima u koll, għandek raġun. Xin jaqdu jgħalqu. Le, t-samsam, jom t-tim. Ma iġaħġaħ l-ura. Ma nafx jedula. Meta iġaħġu. Għaw min juża iġaħġu u jew t-samsim. Jista' jkun għed referu l-istess soġġett, imma jkun. Le, jgħat nejdlek alarm meta jibza l-asfur. Jgħaddu mġaħċin, għaw sejrin. Dik mux t-samsima, t-samsima, literalment t-samsima, t-timbek għamel. Samsima. Kif? Meta jibqaw għaddejn. Meta jġaħċu la safar, jgħaddu ġaħċu. Dik ma nafix. L-istess ħaġa. Il-ġojini jġaħċu, il-Verdun jitsamsmu. Jużawa, jibsafejna nafajjen, dak għalmet najdu. Naħa jużaw kelma, naħa jużaw. Interessanti għandek lingwaċ sħiħ. L-asfur jaġixxi fil-mansa, ibbażata fuq l-ħsejjes tal-asfur. Imma Hemm interpretazzjoni differenti. Ma lingwaċ sħiħ ma jvarja, mhux bis-onomatopeja. Il-Verdun iweżwes, najdu iweżwes li għadi. Iweżwes, ġieli jaqbada, silenzju perfett, u jibqa sejjer waħda wara l-oħra. Sinti weżwes tgħid. Weżwes. Sejn weżwes ngħid. Weżwes, ġera minn jgħidra l-weżwes ukoll. Eżatt. Umbagħad terter ukoll. Ma ġieli jkollok Verduni, terter u jweżwes, garbex ġo xulxin. Meta jagħmel joħroġ di wara xulxin. Imbagħad għandu dit samsima l-istess jisa tertira imma assolutament hija differenti għall-asfur. Għanna mid-dan qed jgħidi jiġġaħxu, għanna jgħidu jitsamsmu, ikunnu niżlin, jikxfu xi ħaġa, kjajat wieħed dik lajta jitir kollox, jisfatta kollox. Jindunaw bħala alarm. Kull asfur għandu l-alarm tiegħu. Hemm ħafna safar għandhom l-alarm tiegħu il-bufur la ċintarat. Tal-bejt, tal-kabin. Asfur sabieta, u fidilu koll, fidil, asfur fidil. Kollok wieħed id-dar da, bis-sunflower jibda jħodilek minn idek, kalli wieħed jidder ġimmi ġabbiċċa. Kull waħda mmur bis-sunflower minn jiġi jħodili minn idi kolla, u ġilli ma jkolli xej fidi nagħmillu hekk, u tsejjer jgħid li niċċajta miegħu. Issa jkollok Verdun baxbik. U ġojin baxbik, id-derġin. Ġojin. Fux taqlem. Ġojin. L-istess. Daj tiġili, taġi. L-istess. Il-ġojin jisterna. Dida tamlu għana. Ġojin aktar il-Verdun. Sabiħ il-Verdun. Il-ġojin janni qabad nil-bar. Dan ixtiq edin hawnhekk aħna u naraw qata żafar ġejja u tara dallet nitkellmu. Tara dallet nitkellmu kollu jsir. Għax dan il-nisbuħija kif jinżel l-asfur, jinfetħu, jinġabru fl-imkien, jiġu kollha ras ma ras, ġejja matta. Hemm il-kuluri differenti minn ekru minn Verdun għandek l-isforija jisom deb.
Hemm ħafna entużjażmu fl-insib hemm ħafna affarijiet li diffiċli Jien mirix nitkellmu fuq. Nippreferi narom ħilsa. Ma nifhem l-eċitament għax vera teċitaru. Eżatt, Ma tistax- Titrijat. Speċjalment kont biex ħafna sa- bitfidek, X'mubbar. Ituk tnejn ġewwa u erba' barra. Għabdet nirroda, tibda titrijat anki xbik titilqox, tibda ċaqalu. Minar ma trid. Minar ma trid. Kol fiha. L-eċitament ma tistax tispjega fuq mejda. Ma nistax ngħidlek x'sigaret x'pjaċeri dik. Ek ma tperfux. Tibdix irid ngħidlek kol xsibu għal Ma nistax ngħidlek x'eċitament. X'eċitament tiklinsi ek ma tonsobx. Tal-kannabis forsi ħallu. Ma s-sigaret Għankorru. ħanurikom tal-axħar. Għax. Bizna l-ħinna sabu. Le, ma. Għalija mhix maġġel. Sit memxie. Ma dana interessanti. Daxinu, l-ortolar. L-ortolar, Għajdu taf namela tiegħu. Dajt niprattika, ma nistantika. Darari, dala. Da, tsep, u xek, tsam ċajdu, l da, tsep. Għandu għajta. Sida tizzu. Bil-kem tismaħ. Għandu Ma għajta. simmen. Jużaw xie kalma jifaqqaw kol da. Allora, Ej. Jabtu. Da jgħidu tonsab wieħed. Da għat ma nsab tal-ħin. Għax da l-asfur jibda f'Settembru u jien kont nsob 6 xhur mis-sena. Kont nibda minn Ottubru sa Marzu. U f'April. April għaddu fuq. Imma da għat ma ġibtu dal-asfur għaj biex meta jibda f'Settembru, għaj kont nirrit nibda f'Awwissu, indalet tant tal-baħ. Għattifem? Allora, kont għedek nixxu lar, ma murx il-bahar, ikolli mur noqgħod narranġa l-nasa xar qabel Awwissu biex f'Awwissu biex imbagħad nibda nonsob. Settembru. Oh, żgur danna Tonsab xar sħiħ. rari. Ġieli kun hemm minn qabad nejn. Postijiet tajbin għal-jom, Le jizzur. Ej, postijiet ħafna. Anke laħal xa postajiet. Għatija fejn nonsob kif fejn nonsob jien U tajjeb. dana l-disciplina differenti. Da wieħed nonsob, ma nsab wieħed fin-nofs u jġeħbjaħ. Mażek. Memx għalfej, dal-ħafna Daj, l-għabba. tsep, jgħamil jgħati delajta. Ħatma naf li għalma taħrik għall-ortolani. La, ma jizorx tani. Tsep, un bat għandu għajta tixbaħ ħafna tal-sponsum. Pero, dan għandu wahda jgħanni bil-lejl. Da jiġi bil-lejl, anki bil-lejl jgħanni dal-aspu. Dan minn id-dar jgħanni bil-lejl, fid-dlam. Jgħanni fid-dlam. Parlo signor. Parru sinjor. U għandu delajta. Xindu ma stax nsapper, jgħet nitkellem ħafna. Għax jiddependi anka naħseb biex. Xuf, dej kollox, Nistax noħroġ għalaj. Far darbu ħarġu l vera tajbin. Għandu delajta u jitsabċab. Għajdi. Darba smajt, kien hemm xi jasfu fl-antik kienu jixtruhom is-sinjuri jagħmluhom torta. Dak x'kien dak l-asfu? Naħseb il-bekka fik. Dawn naf li kienu jagħmluhom Franza kienu jgħidu li Għadu. purpetti. Għadu. Jagħmluhom purpetti dawn. Jiklu għom saħ. ħanajdek, l-insib, Da, jekk issib tixtri wieħed Malta llum, 100-120 u tew għabsin. euro, Maltin kont sa ngħidlek. Alright. Biex inti mort li għal-euros. Dan qatt ma xtara dal-asfur inqas minn 8 lira Maltin l-isfel. Għax rari, asfur rari. Umbat Franza jagħmluh appetizers. Le, ma, Kemmur Franza ġibli ortolar, u għaddablu l-plat. Mux komuni Franza, ma jibejjet. Nebri ġibli appetizer ġibli ortolar. għala l-insib ta' żmien il-kavalleri, il-maġġoranza tiegħu kienu għalli kella safar. Kollox. Ġifieri kull ma taqbad jista' jkun tal-għana, jista' jkun tal-insetti, jista' jkun tal-xikun. Imma anke dak iż-żmien, għax għamilt ħafna riċerka, għax qed nagħmel proġett u kelli nagħmel ħafna riċerka. Anke dak iż-żmien kienu jżommu l ħaġa, in-nassaba kienu jżommu ċertu ammont biex ikollhom ajjat. U min kien hemm ħafna demand minn nies anke sinjuri li jixtru la safar biex jżommuhom ħajjin. Jiġifieri hemm records li fis-1600s u anke fis-1700s hemm records
li kien hemm importazzjoni qawwija tal-iskalora mill-Mareb, mill-Nord Afrika. U anki minn postijiet oħra fil-Mediterran. Ġifieri di tintrabat ma' affarijiet oħra, ma' dokumenti oħra li turi li safar ħajjin kienu jinżammu. U meta tgħid skalora tgħid ta' safar li jiklu iż-żerrija, ġifieri awtomatikament taħseb fuq tal-għana. Ġifieri, però ħafna safar kienu jinbijaw għall-ikel. Hemm pitturi famużi u la Madonna del Carduellino. Del Cardellino. Hemm the garden marbut bribbins, ċof żgħir. Kienu jżommuhom normalment. Jobtuhom insew waħda b'xi ċof u jżommuhom bħala massin jumi dak jgħid. Għalkemm kien hemm ħaddiema jkollhom xi ċawla, pereżempju, jiġri xi ċawla. Ċawla baqgħet sa anke sas-seklu 20. Ix-xatt kienu jkunu biċ-ċawla. Il-ħadd waħda ħattar kienet tiġi l-iskola. Biċ-ċawla. Daqshekk filila? Il-ħadd ċawla kienet tidħol ġol klassi. Konna nċaqalqu l-mera, il-temprina, kella mera fuq wara tal-izmi. Konna nitpawa ġol xemxek biex indaħlu ġol klassi. U kienet tiġi, tidħol ġol klassi. Tirhom xi dejat. Għavolla konti bħazza ġurna, bġenna għasfuru. Tafx il-ħin sana, ma tafx xtaqt insaqsikom tal-axħar jek tippermetti li għajdi insaqsijom xorta. Imma dejjem mhux insaqsikom jgħid, mhux impoġġikom il-klim għax veru ma nafx. Jidher li l-kaċċaturi iktar għandhom tendenza jużaw klim bl-Ingliż min-nassaba, iħaltu ġifieri bl-Ingliż, speċjalment fl-ismijiet tal-asafar. Veru di? Naħseb li veru x'ankien ma tantx nafhom l-ismijiet tat-tjur bil-Malti. Qatt ma ġejna Malti. Jien kont tal-kaċċa, fis-sat tal-kaċċa. Bil-Malti ċertu żminijiet jew kotba, nedaqat ma kont naf li jgħidulu falkun ta' Malta jew falkun. Ġi tal-intom il-kotba, bl-Ingliż. Meta nintaqa' ma' xi ħaġa, għan konna nużaw seqer, ġak kienu bil-pono dan falkun, qed tifhem, imma mhux it-tip ta' falkun. Per eżempju, l-isparrowhawk bil-Malti x'jgħidulu. Sparvir suppost, Ġiebulu? Sparvir. Tara. Dik li qed ngħidlek jien. Aħna qatt ma ġejna mal-min bli nisimgħu. Serta. U dan qed ngħidu llum kollu bli nisimgħu. Mhux kollox, mhux kollox. Ġifieri jużaw l-Ingliż ħafna kaċċa. Eżatt. L-Ingliż. Għax jisimgħu Mhux sabi, mhux xi ħaġa sabija. Saba, kważi le. Saba għal-grazzja tal-għanna għanna l-ismiet għalijom, l-asaba, għaxu batem il-pespus, il-birbla, d-dizzu, il-tsitzka, il-sorfor. Anka l-għalat li tużaw, kważi kollha kelma li għaw. Kif? Ma tantx għandkom kelma għal kollox jisu. Il-kelma mansa ġeja mill-arbi. Ġifieri dik fuq dik il-kelma biss hemm min jgħid li l-insib kien isir anki fi żmien l-Arab. X'aħna r-rekords tagħna jmorru lura għal żmien il-kavallieri. Imma l-fatt li l-kelma mansab hija identika anke fin-Nord Afrika bħalissa għax hija kelma arbija jaħsbu li anke dak iż-żmien probabbilment anke oltre. U jużaw lila. Mansab hija Fl-Afrika ta' fuq mansab. mansab jgħidu. Hija kelma arbija. Tafx naħseb l-unika kelma li sorry, ma jintużax da. Il-koler naħseb qatt ma smajtu bil-Malti. Koler? Koler. Ġek kollok apparat Kazett? Il-kazett mhux insib. Eżatt. Li tista' tiqafhem għalija mhux insib dan. Nassabu ma tantx jużaw. Kaċċatur jużaw. Imma l-nassabu ma jużawx. Nassabu jużaw ukoll. Min Hemm il-lingwa Maltija għal-nassaba u jużaw l-Ingliż il-kaċċaturi. Forsi x'kemm differenza fil-klassi? Le, naħseb li ħaġa mal-min il-kaċċaturi. Naħseb il-problema li assoċjata mal-kaċċa wkoll hemm l-idea tal-impazzbar. U l-impazzbar inti tidħol fl-ispeċi, fil-varjazzjoni tal-ispeċi. Anki speċi li mhux daqshekk komuni, anzi l-ispeċi li mhux daqshekk komuni jiġu aktar attractive
Għax inti tiċċaħġa l-vetrina. Allora inti ma titallima, probabbilment tkun rajt fil-ktib il-guide dak ta' Roger Peterson għaw ġismu. Dak il-guide for Birds of Britain and Europe. U jkun hemm tajra li xkultant tiġi Malta darba fil. U titallem li semmin hemm. Imma għattajr komuni hemm nisem bil-Malti, ġifieri wkoll. Eżempju semmejna s-soqra, biss l-iktar komuni l-Ispanjolet, is-seqer tal-ħanniqa, il-Pellegrin jissejħ Bisprim. Bisprim. Ukoll għax hemm l-istorja tal-falkonarija Malta wkoll, ġifieri il-Pellegrin dejjem kien kif tgħidtaw fajnej in-nies u preġat. Ġifieri Lonja, daw li kellu ftit flus, kienu kaċċaturi. U dawk li ma kellu dawk il-working. Forsi Italjan għandu xi samma ħadik jista' jkun fl-Antaljan. Taljan jista' Jista' jkun xi kliem Italjan, u xi kwaljerin forsi jew hekk. Kuljarin. Kwaljerin. Imma għax huma nassaba marbutin, ma isom l-istess sebat minna safar. Għala fejn bat jibdlu ftit, issa illegali, ma l-għareju laqas ma jkien ma jagħmlu, ma hemm xi ftit, veru ftit biex il-fnejda biex ikun. Illi jonsbu għalla safar tal-plajja. Illegali, s-saxta. Eżatt. Hemmhekk waders jgħidulhom ħafna drabi. Waders. Kif Ma tidħol fl-isem tal-ispeċi partikolari, pura l-Ingliż. L-Ingliż. Iġviri fil-Malti għal-kem għandhom ismijiet, għandhom ismijiet. Imma ħafna mill-ismijiet il-film u wara meta kien hemm bat tal-bird life kont joħorġu l-kodba. Ploviera tal-bahar, għax ma dik għandu sem. Ploviera tal-bahar. L-oyster catcher x'isem għandha bil-Malti. Gallina tal-bahar. Għandha isem Gallina. Imma ħadd ma juża. Qatt ma smajt kaċċaturi għed gallina. Le. Kollha jista' jkaċċer. Ġviri, għax il-kaċċatur għandu varjetà kbira, u kif għal rej, del-varjetà qabel ma kienux jgħidu għasa, qabel jispara u. Imma l-lum ħabba, l-lum laqseb ftit li naħseb il-Balzmar, reġa naqas jiena, ma kien hemm żmien fejn kienu fis-saqawija fuq il-Balzmar. Mbagħad hemmhekk vera daħlu l-ismijiet bl-Ingliż, ġviri, il-kaċċaturi, ħafna. Nassaba baqgħu iktar marbutin ma dak. Nassaba speċi u dak għandu jisemmu. Irridu ngħidu, mhux biex noħloq xi issa sanna fl-aħħar. Imma l-insib tal-għana li tkellimna fuq illum, tista' tgħid spiċċa issa. Bħalissa, dal-moment. Is-sena li għaddiet ma fetax. Sar illegali. Jew kellha m'hemmx liġi li tirregolaha. Teknikament mhux illegali, sewa jgħid rex, għax biex jiftaħ tkun hemm deroga mill-direttiva tal-asafar tal-Unjoni Ewropea. U s-sena li għaddiet minħabba li kien hemm il-kawża tal-Qorti tal-Ġustizzja, il-Gvern ma fetħux l-istaġun. Qed ngħidu tal-ħarifa, tar-rebbija ilu ma jiftaħ. Tal-rebbija dak tista' tgħidlu bajbaj għaddejja. Tal-ħarifa jngħidu li forsi fadal ċans żgħir li nranġaw xi ħaġa jgħidu. L-Awstrija veru, l-Awstrija jonsbu. L-Awstrija jonsbu kważi eżatt bħalna però b'mod iktar ristrett, għax dawk il-ċattri żgħar fuq il-gabbjetta, plasti għandhom xbik ta' metru. Dawk mhux tal-li m'għandhomx problemi mal-Unjoni Ewropea, tal-li dak il-prattika tagħhom hija mniżla fil-UNESCO World Intangible Cultural Heritage. Ġifieri hija tradizzjoni li tiġi li għandha valur mhux għalihom biss, għall-umanità tad-dinja kollha. Ara kemm hu isem qawwi, kemm hu klassifikat. Jistgħu jaqblu l-asabar dawn bit-trabokki jew b'xibka żgħira ta' metru. Klepret, xorta. Mhux klepret tal-kanal ngħidilha. Grazzi. Se jkollna nieqfu, imma ma neqfux qabel ma nirringrazzjakom bisem id-Dipartiment u fisem kull min preżenti u kull min sejra dan il-video għal din il-diskussjoni, seminar, xtaqba tajda, għax kienet din kollox. Spettaklu skieġ, verament ħadd pjaċir immensament
nismakom bħalma żgur ħadu pjaċir in-nies li huma preżenti. Minix nassab naturalment, ħu bla safar. Għaddile, nibda nonsob in-nies. Nirringrazzja l-Mark Anthony illi mexxa bil-ħila ta' xi ħadd li l-qasam jafu so. Nirringrazzja immensament lil Michael Grima u lil Ray Cordina li oġobhom ikunu magħna, għattaw dan il-ħin magħna. U jien għandi suspetti li kieku għamilna satejn oħra. Kontu tibqgħu titkellmu tkomplu tgħallmuna speċi l-lingwaġġ straordinarju, għax li hemm straordinarju huwa li kelma li aħna fil-ħajja ta' kuljum nużawha mod. Tikseb tifsira speċifika ħafna u differenti ħafna fil-qasam ta' Jek simur maħħu fuq Malta bankat mill-sijat jgħamlu. Għax xikot tiskanta kemm. Saxħed didla. Ma tiddejjax. Ħejjejna wkoll qari ta' Rita ma forsi nisimgħu malajr. Nagħlqu bih malajr? U kif tispiċċa, nirringrazzja l-Klab Kodba Malti, kif tispiċċa Rita nistgħu. Nassaba ta' Sir Temis Ammit. Ġizmin li kont nersaq fuq xi mansab, għax kollox tajjeb tkun taf fid-dinja. Kemm ibakkar, kemm jitbiet, kemm għodda jkarkar, kemm ftieta jeħtieġ, kemm sabar irabbi. Is-sajjid sew tal-ħut, kemm tal-asafar. Ikanadu bil-kemm kiser id-dlam tal-lejl. Meta bil-lasti, bil-għażel u bil-bula imgeżra bil-raqqa kollha fuq kitfejħ u bil-gabjetti u l-gabjun ġaxkora wara daru. In-nassab ħalli daru biex isibruh fuq il-mansab qabel jisbaħ. Il-mansab trid trawmu u żomm nadif għal żmien qabel. Għax ma tmux tonsob fejn ġiebu l-ħaq. Trid wesa ġmiela fuq xi quċċata, bot mitriq il-wiesa, biftit ħdura madwara. U li taf tkun qiegħda fuq ir-rieħ mnejn tgħaddi fi żmiena il-passa għax ħaġa tal-għaġeb dejjem triq waħda taqbad il-għasafar meta tgħaddi mingħajr tal-oħra. Malli jasal fejn ir-ried, in-nassab iħott il-lasti u l-ħbula u jifrex iż-żewġ tixbik, twal u dojoq, mill-lewn il-ħamrija. Għax miżbuha bit-sappin, jew bl-ilma tal-imolli, tal-qxur tar-rummien. Jorbot tajjeb iż-żewġ kalamenti, ta' barra u ta' ġewwa, u l-ventijiet ta' qudiem u ta' wara. U jsammar qawwi fejn għandu jżomm sod biex fil-ġbit ma jiġux nieqsa. It-tabqat ta' ġbik jiġu marbuta mit-tarf ta' barra ma' żewġ frijej tal-ħabel, imsejħa s-salib, li fin-nofs jintrabtu mal-ħabel tal-ġibda li jasal sal-qiegħ in-nassab maħdum katina biex jinqabad aħjar. Meta n-nassab irid jaqleb, m'għandux li fjol li jidu u jagħti ġibda qawwija. It-tebqat ta' xbik tlonki qumu weqfin u jinqalbu flimkien għan-nofs biex jagħtu dak li jsibu bejniethom. In-nassab imrekked fuq il-maqbad ikun mistur fid-dura mibnija bis-sejjieħ ftit pass il-bot mill-mansab. Qabel jidħol fid-dura, jaħseb kif iħajjar il-lasafar jinażlu fejn iridu billi jifrex madwaru l-gabjetti bl-asafar li ġib miegħu. Jekk tkun ris għax-xitwa, l-insib jintrama għal talana, vrieden, sponsuni, ġojjini u l-aħjar mara li tinsab tintrama ġol-ġoga. Dil-ġoga, asluċ jitħarrek fuq pern marbut b'lenza li tasal sajdejn nassab, fuqa jorbot minn siequ b'sifja il-asfur biex jidher li sħabu li għandhom jgħaddu flajru biex aħajjarhom jinżlu. Dan l-asfur marbut jissejjaħ da taħrika għax kultant ikollu jitħarrek. Meta jħoss xi asfur għasafar fil-qorob, in-nassab jiġbed il-lenza tal-ġoga u jolli l-asfur biex iġalu jittajjar u juri ruħu. Ma nafx illum għadu xek, imma dari meta l-ġoga jintrama pespus, mux minn siequ kien jintrabat ma l-asluċ, iżda minn xfara għajnejħ, għara fiex twaslek in-namra tas-sajd.
Żewġ rixiet minn ġwienaħ stess jintrabdu ma' xulxin biex jilħu fit-tul. Iż-żewġ titruf jingħaddew minn għajnej, imbagħad jiddaħlu f'imnifsejħ. Minn hemm ir-rixiet jintrabtu mal-ġoga. Mal-ġibda li msejken tasfur jittajjar il-fuq u jferfer ftit sa ma jerġa' jaqa' fuq l-asluġ. Ħażin jew tajjeb, kollox lestan nasba. Ħemda kbira ma madwar il-mansab. Alla ħares xi ħadd jitħarrek jew jitnifes għax in-nassab jiżber u ma jaħfirha lil ħadd. La safar tal-gabjetti jpesbsu jew qablu xi għanja u żmien għaddej. Ota ġej xi ħaġa. Pespis flajru, iva mqata' safar fil-bot. Ġibda lit-taħrika, il-qata kisret għal fuq il-mansab. Resqejn, niżlu, in-nassab ma jitlif żmien, jiġbed minnu fih. U xbik jinħataf u jinqaleb jatti lil min isib bejn iż-żewġ tabqat. Ġirja waħda fuq il-mansab biex jaqbad kull ma jdaħal. Qabel teħles xi ras. Jekk il-qabda kienet talana, aqbad wixħed fil-gabjun. Jekk il-qabda kienet bsiepes, bekka fiki, għal-wett, oqtol u itfa fl-iskora. In-nassab ser itir bil-fer. Imma dak li jkun iħares mingħajr in-namra tas-sajt uħossu qalbu tinafas billi jara qata' safar ħinja tittajjar fil-beraħ u fil-li jarhom rassa waħda ġo gabjun irħisa għalhom orhom jew kobbarix fl-iskora qabda laħam bla ruħ hekk sejra d-dinja.